tagħtihom ix-xogħol dak il-ħin stess, ma kellhomx impjieg stabbli, kienu jitħallsu kuljum skont ix-xogħol li jagħmlu u skont kemm ikunu idumu jaħdmu. Kellhom paga baxxa u tant kellhom paga baxxa li fl-1899 dawn protestaw, irvellaw, għamlu strike biex jitolbu kundizzjonijiet aħjar u l-gvern imperjali, il-gvern Ingliż ta' dak iż-żmien fil-fatt daħħal rata minima taħlas għal dawn il-ħamalli. Nistgħu ngħidu ġifieri kienet isa speċi ta' minimum wage għal dawn il-ħamalli. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija laqet moda l-aver. Illum fuq għal-pubbliku ġejna l-Isptar Mater Dei, però d-dipartiment differenti. Illum qegħdin fl-NPICU, Neonatal and Pediatric Intensive Care Unit. Ħanitkellmu ma' dawk in-nies li jieħdu ħsieb dawn it-trabi u tfal żgħar illi jgħaddu ovvjament minn esperjenzi li ikkawżaw daqsxejn ansjetà għal ġenituri u għal familjari u naraw kemm vera din hija vokazzjoni tagħhom kemm jaħdmu kemm iħobbu lil dawn it-trabi u nitgħallmu napprezzawhom daqsxejn. Għal pubbliku fuq Television Malta. Aw pressure li trid tkun okay, anki forsi meta ma tkunx daqshekk okay. Jiena nħobb ngħid il-verità, jiena naqbad u ngħid isma' llum ġurnata tajba. You don't move on, you move forward. Ħoġbitni. Jiena mhux kuljum inqum b'daqqa fuq biċċi. Yej! Ma nistax nisma' music jien, għax kull song li nisma' tweġġani. Dal-aħħar ftit żgħira aktar kuntenta mis-soltu sirt nagħmel l-affarijiet għalija. Għaliex int ma tikkalix waħda. Tiċċajta! 5 minuti li ser nkunu qed niddiskutu fuq diversi suġġetti fosthom saħħa mentali, saħħa fiżika, reliġjon, moda u ħafna diversi suġġetti li żgur se jinteressa lilkom it-telespettaturi. Sinjuri, nsemmilkom u natukom is-serata tajba, jiena u Glenn nsellimlek Glenn illum iktar tard mill-ħin soltu. Is-serata tajba llum. Is-serata tajba llum u kif. Ovvjament ma setax jonqos għamilna xahar kuljum programmi waslulkom l-aħħar anka ġrajiet diskussjonijiet li kienu qegħdin jiġu fil-kampanja ma setax jonqos fil-jum tal-votazzjoni wkoll li naqdu magħkom sabiex anka intukom l-aħħar updates sa dak illi qed jiġri illum fil-qofol tal-kampanja elettorali. Fadal ftit inqas minn siegħa biex tingħalaq il-votazzjoni u b'rispett lejn il-liġijiet u regoli kollha li għandhom x'jaqsmu mal-jum il-votazzjoni fil-fatt l-ewwel siegħa tal-programm tagħna se nkunu jiena u Glenn biss mingħajr mistiedna għaliex ovvjament mhux xieraq li jkun hemm xi tip ta' diskussjoni u osservazzjoni politika qabel jagħlaq il-ħin tal-votazzjoni. Ma li jagħlaq il-ħin tal-votazzjoni mill-10 u l-qudiem għandna sa nofs il-lejl fil-kumpanija ta' xulxin u mbagħad hemmhekk jingħaqdu l-mistiedna magħna fejn nagħmlu propju l-ewwel osservazzjonijiet tal-eluq tal-kampanja. ċerti li ħafna minnkom bħallum ikunu għedin isegwu u jaraw dak li kun jiġri madwar il-pajis u għallura biex xira illi nagħlqu l-kampanja hekk. Ekku, fil-fatt, Pola, l-aħħar aġġornamenti li għandna mill-Kummissjoni Elettorali juri li sassatejn tal-lum wara nofsinhar ivvotaw kollox medja ta' 43.59%. Fil-fatt dan jirrappreżenta żieda ta' madwar 3% b'mod approssimattiv jekk tqabbilha mal-elezzjoni li seħħet 5 snin ilu. Dan huwa l-aħħar aġġornament uffiċjali mill-Kummissjoni Elettorali illi aħna nimxu miegħu sabiex waslu l-aħħar aġġornamenti lilkom it-telespettaturi. U fil-fatt matul dal-programm ħajkun diversi kollegamenti minn barra fejn hemm il-kollegi tagħna li ħajrapportaw minn dwar diversi lokalitajiet fejn iċ-ċentri tal-voti għadhom miftuħin
u ma jistax jonqos illi tibda daqsxejn l-attività fil-counting hall ta' Naxxar. Fil-fatt nistgħu mmorru u naraw b'mod dirett dak li hemm bħalissa fil-counting hall ta' Naxxar fejn diġà għalkemm għadu kmieni bdiet daqsxejn l-attività bin-nies. Hija xi ħaġa normali li Paula li tibda dawk in-nies bħalissa. Jiena tlaqt minn Naxxar, ġifieri rajt l-attività ġa qed tibda l-karozzi ġa jaslu hekk qegħdin naraw anke l-ewwel nies li jaslu jkunu taħlita kemm ta' ħaddiema li jkunu qegħdin hemmhekk biex jagħmlu x-shift ta' filgħaxija u anke ħanispjegalkom x'ikun qed isir waqt is-shift ta' filgħaxija aktar tard anke tul dan il-programm u jibdew jaslu wkoll ir-rappreżentanti tal-partiti. Nixtieq Glenn ngħid proset kbira lil voluntiera kollha li jkunu ħadu sem kemm fil-kampanja elettorali u anke illum. Titpaxxa tara daqstant nies mod volontier u anke b'sens ta' dmir li dan il-proċess demokratiku illi ikunu hemmhekk għal sigħat twal qegħdin jaħdmu għal partit rispettiv tagħhom kif ukoll anke għal ħaddiema li jkunu ssieħbu mal-Kummissjoni Elettorali f'dal-jum imma tara dedikazzjoni kbira u allura proset u grazzi l dawk in-nies kollha li anke jinvolvu ruhom f'dan iż-żmien. Fil-fatt Paula l-Kummissarju Elettorali ewlieni is-Sur Joseph Camilleri qal li ħaddiema tal-Kummissjoni dawk l-AECs sejħulu le, dawk in-nies li jkunu fil-kmamar tal-voti jituna l-vot sabiex nivvotaw. Kien hemm kollox xejn inqas minn 5,000 ruħ. Ġifieri dawn ukoll huma ħaddiema bħalna wkoll bħalkom ukoll illi qed jagħtu servizz lil pajjiż dan iż-żmien straordinarju le biex ngħidu hekk. U fil-fatt ħammorru lejn l-ewwel servizz illi isu jiġbor flimkien dak illi ġara illum u ħarsa ovvjament lejn l-andament tal-votazzjoni naraw flimkien. Is-Sibt 30 ta' Mejju 2026, il-ġurnata tal-elezzjoni ġenerali. L-attività fil-120 post tal-votazzjoni bdiet minn kmieni filgħodu, meta l-assistenti kummissjonari elettorali rrapportaw fil-post tal-votazzjoni indikat lilhom. Segwa l-istiġillar tal-kaxxi minn rappreżentanti tal-Kummissjoni u tal-partiti politiċi biex fis-7 ta' filgħodu il-postijiet fetħu għan-nies biex jivvotaw. Eliġibbli jivvotaw total ta' 341,351 persuna li jirrappreżentaw il-dawk li ġabru d-dokument tal-votazzjoni. Għandhom iċ-ċans jivvotaw għall-ewwel darba f'elezzjoni ġenerali 18,622 votant. Dawn huma żgħażagħ li għalqu 16-il sena fl-aħħar 4 snin u ġew inklużi fir-reġistru elettorali. Il-Kummissjoni Elettorali qalet li s-sassatejn ta' wara nofsinhar ħarġu jivvotaw medja ta' 43.59%. L-akbar parteċipazzjoni fl-ewwel 7 sigħat tal-votazzjoni kienet fl-ewwel distrett elettorali b'47.3%. Lanqas li ħarġu jivvotaw kien fit-12 distrett b'39.76%. Malta hija mqassma fi 13 distrett elettorali bit-tifsila attwali tal-konfini ġiet approvata f'Lulju tas-sena l-oħra. L-akbar distrett huwa 13 li jiġbor flimkien il-lokalitajiet kollha ta' Għawdex blat ta' votanti eliġibbli jaqbes it-30,400. Id-distrett blanqas qatt ta' votanti eliġibbli anqas minn 24,000 huwa t-12 il-distrett li jinkludi l-Mellieħa, San Pawl il-Baħar, Burmarrat u l-Imġar. Minn kull distrett elettorali jridu jiġu eletti 5 membri parlamentari. Il-formazzjoni tal-Parlament tal-15 leġislatura ma tkunx magħrufa mal-pubblikazzjoni tar-riżultat uffiċjali tal-elezzjoni għaliex ikun jonqos l-elezzjonijiet każwali biex jimtlew postijiet li jkunu ċedew kandidati eletti minn żewġ distretti u dawk bil-mekkaniżmu għal bilanċ tal-ġeneru. F'din l-elezzjoni ġenerali qegħdin jikkontestaw b'kollox 162 kandidat, b'ħud qed jikkontestaw fuq żewġ distretti. Fisem il-Partit Laburista qed jikkontestaw 72 kandidat, waqt li l-Partit Nazzjonalista għandu 65 kandidat. 8 kandidati qed jikkontestaw għall-ADPD, 7 għal Aħwa Maltin, 7 għal Momentum u kandidat għal Imperium Ewropa. Qed jikkontestaw ukoll 2 kandidati indipendenti. Fil-postijiet tal-votazzjoni, persuni li għandhom 75 sena jew aktar, il-persuni b'diżabilità u dawk li ser isifru llum qed jingħataw preċedenza fil-kju l-ħin kollu. Il-Kummissjoni Elettorali tfakkar li mhux permess tlajjar jew nies jieqfu jitkellmu fil-postijiet tal-votazzjoni u l-viċinanzi. Fil-postijiet tal-votazzjoni, l-użu ta' mobile phones, teħita ritratti u video huwa projbit bil-liġi. Il-postijiet tal-votazzjoni jibqgħu miftuħa sal-10 tal-lejla. Mela, hemmhekk kif għedna Paula naqisu tomma żgħira ta' dak li ġara propju llum fil-jum tal-votazzjoni. U kif qedtilkom diġà parti minn din is-sija ħadd tkun kollegamenti minn barra l-istudju tal-PBS fil-Gwardja Ġenerali ħamorru ftit il-bot
il-Ħamrun fejn hemm il-kollega Claire Precatalun li jagħtina l-aħħar tuħma l-aħħar aġġornament ta' dak li qiegħed jiġri fil-lokalità tal-Ħamrun. Claire, nsellimlek. Insellimlek Paula u nsellimlek Glenn. Bħalissa ninsab il-Ħamrun hawnhekk jaqa' l-ewwel distrett fejn insibu il-Belt Valletta, parti minn Birkirkara, Fleur-de-Lis, il-Furjana, il-Ħamrun, il-Marsa, Gwardamanġa, Tal-Pjetà u Santa Venera. Total ta' voti eligibli hawnhekk biex jivvotaw huwa ta' 25,617 fil-waqt li kandidati totali f'dan id-distrett 23. Fil-fatt tal-Partit Laburista hemm 12 kandidat, għal-Partit Nazzjonalista 6 kandidati, ADPD The Green Party kandidat, Aħwa Maltin 2 kandidati, Imperium Europa kandidat u Partit Momentum kandidat wieħed ukoll. Nerġa' fakkarkom li l-votanti eliġibbli hawnhekk huma ta' 25,617 il-votant. Dak kollox għalissa jiena Claire Precatalun nerġa' ngħaddilkom il-linja. Grazzi ħafna li l-Claire u kollegi kollha li l-om ġurnata jduru il-lokalitajiet sabiex iwasslu l-aħħar aġġornamenti u idea tal-atmosfera li hemm barra l-postijiet ta' votazzjoni tul il-jum kollu. Jidher li l-atmosfera kienet waħda kajmana barra lokalitajiet kollha b'dawk li joħorġu f'daw ma tantx idumu jidher illi dik hija l-atmosfera bħalissa wkoll f'dal aħħar minuti anke li fadal il-votazzjoni. Mela, hemmhekk konna il-Ħamrun. Il-Ħamrun huwa parti mill-ewwel distrett fejn hemm ukoll il-Belt Valletta, minn Birkirkara, Fleur-de-Lis, il-Furjana, l-Marsa, Gwardamanġa u Santa Venera. Jekk inħarsu daqsxejn lejn it-turnouts. F'dan id-distrett sassatejn ta' wara nofsinhar kien hemm 47.3% tal-votanti li ħarġu jivvotaw. Naraw żieda minn dak li kien hemm ukoll f'sassatejn ta' wara nofsinhar fis-sena 2022 fejn kienet dik ta' 43.9%. Jekk inħarsu mbagħad anke forsi lejn it-tieni distrett li għandu fih lokalitajiet ta' Vittorjosa, Senglia, Kospikwa, Zabbar, parti mill-Kura, Karkara, parti minn Marsa Skala u Xajra naraw li t-turnout ta' t-tieni distrett sassatejn ta' wara nofsinhar kien ta' 43.4% żieda meta ikkomparat mal-turnout ta' satejn tal-aħħar elezzjoni ġenerali li kienet dik ta' 38.3%. Jekk inħarsu wkoll lej it-tielet distrett li huwa magħmur miż-Żejtun, Għaxa, Marsa Skala u Marsa Xlok, it-turnout sassatejn ta' wara nofsinhar kien dak ta' 42.4% żieda wkoll meta kkumparat mal-aħħar elezzjoni illi kienet ta' 38.9% sassatejn ta' wara nofsinhar. Ovvjament hawn huma t-turnout sassatejn ta' wara nofsinhar fl-10 nkunu nafu t-turnouts proprju tal-ġurnata kollha li nimmaġina li anke nkunu nistgħu nirrappurtawkom għada filgħodu hekk kif anke għada filgħodu jien u Glenn ħankunu magħkom mis-6 ta' filgħodu sabiex inwaslulkom anke l-ewwel mhux illum nwaslu l-aħħar għadhom waslu l-ewwel aġġornamenti tal-ġurnata tal-voti. Min jgħid il-counting hall l-istess ġurnata kważi ħadd tiġi ħax nafu kemm hemm ħaddiem hawn nies li ma jorqdux mal-lejl biex anke jibqa' dej il-proċess matul il-lejl kif qegħdin naraw. Nixtieq illi insegwu anke intervista qasira li għamet il-kollega Ruta Majra mal-Kummissarju Elettorali Joseph Camilleri li anke hu met naħa tiegħu proprju llejla spjegalna dak illi huwa mistenni. Insegwu. Nilqa' lis-Sur Joseph Camilleri, Kummissjonarju Elettorali Ewlieni. Sur Camilleri, grazzi li lqajt l-istedina tagħna. Fid-9 jibda l-ewwel shift. Ovvjament tkompli tirranka mbagħad l-attività hawnhekk. X'inhuma l-ewwel affarijiet li jridu jsiru? Ix-shift jibda kif jgħid għaliex in-nies ikunu jridu ipoġġu madwar il-imwiet kollha tad-distretti kollha għal din l-elezzjoni u eżatt appena jsiru l-10 meta jgħalqu l-polling stations madwar Malta. Hawnhekk tibda l-attività billi dawk il-kaxxi tal-voti li kien hemm fil-ġranet l-oħra fit-23 ta' Mejju, fit-26 ta' Mejju u fit-28 ta' Mejju jibdew jinfetħu. Jinfetħu huma l-ewwel, il-polot jinħarġu barra, jinfetħu jitpoġġew wiċċhom l-isfel. Dak huwa l-proċess. Kif nispiċċaw il-proċess ta' daw it-tlet tim ta' elezzjonijiet sadattant ikunu bdew diħlin il-kaxxi li tal-votazzjoni li saret illum u mbagħad ftit l-istess dawn il-kaxxi jibdew jinfetħu ftit u jitpoġġew l-ewwel u l-aħħar kaxxi li jaslu hawnhekk. Il-kaxxi dawk li jidħlu, jiġifieri m'hemmx sekwenza f'dal istadju
jitpoġġew kollha jinfetħu il-kaxxi mis-siġilli tagħhom, jinfetħu l-ballot papers jitpoġġew wiċċhom l-isfel u jitpoġġew ġo kaxxi tal-kartun li qed tistgħu taraw hawnhekk mal-garżelli ta' kull distrett. Mbagħad filgħodu nistennew li dal-proċess jieqaf f'xi-5 ta' filgħodu, u mbagħad f'xi-9 ta' filgħodu mistenni jibda dak li ngħidulu l-wiri. Meta jibdew jinfetħu joħorġu l-kaxxi, jibdew jintwerew il-polots lin-nies li jkunu wara l-perspekt. Ikunu jafu fejn mar il-preferenza tal-vot, l-ewwel vot. U kif dak mbagħad il-wiri jsir kull kaxxa li titlesta, u mbagħad titpoġġa lura u tkun tiġi għall-iscanning. U jibda jsir ukoll l-iscanning tal-ballots. L-iscanning tal-ballots isir f'sekwenza li nkunu ġa ftemna mal-partiti politiċi ewlenin minħabba li għandhom sistema li tkun qed tissorvelja il-proċess tal-iscanning u nibqgħu sejrin hekk matul il-jum. Ovvjament għandek ġurnata sħiħa għaddejja il-ħadd dik l-attività. Bej wieħed u ieħor il-proċess tal-counting din hija t-tieni elezzjoni ġenerali għaliex fl-elezzjonijiet Ewroparlamentari intuża l-ewwel darba fl-2019. Din hija t-tieni elezzjoni ġenerali li qed jintuża li scanning. Kemm iħaffef il-proċess? Il-proċess huwa mexxej ħafna. Jiġifieri, però fej qabel konna ndumu 4 tiem, 5 tiem biex joħroġ riżultat elettorali, illum nistennew dejjem li l-riżultat joħroġ li tard filgħaxija il-ħadd. Jiġifieri nistennew li għat-8 ikonna r-riżultat uffiċjali jgħaddi fidejn il-partiti u mbagħad il-partiti jkollhom l-opportunità li jevalwawhom u mbagħad wara jiġu jitkellmu mal-Kummissjoni biex jgħidu li jekk qablux mar-riżultat jew għandhom xi problemi li mbagħad niġu niddiskutu magħhom. Kemm hawn meta konna qed nitkellmu dwar il-ħidma li tagħmel Kummissjoni Elettorali din hija responsabilità unika tagħha li tmexxi u tamministra l-proċess elettorali. Kemm ikun hawn IECs jaħdmu f'dan il-proċess ta' votazzjoni u anke hawnhekk fil-sala tal-att tal-voti. IECs kellna madwar 5400 u ġew sala tal-att tal-voti mal-Kummissjoni jkun hawn il-fuq minn 1000 ruħ jaħdmu fuq it-tliet xiftijiet li jkun hawn bej il-lejla u għada fil-għaxija. Ċertament ġranet impenjattivi ferm Sur Camilleri, nawguralek il-ħidma tajba. Mela, dak kien intervista li xandret waqt l-aħbarijiet u kif qal Bentajb Sur Camilleri, IECs kien hemm 5400 persuna u ħaddiema tal-Kummissjoni Elettorali bħalissa jew fis-sigħat li ġejjin fil-counting kull ħajkun hemm madwar 1000 oħra. Ġifieri biex tifhmu l-ammont ta' nies l-ammont ta' idejn li jkun hemm fiha elezzjoni ġenerali. U fil-fatt qed insemmu l-elezzjoni fadal biss 3 kwarti le 44 minuta u 25 sekonda biex jala iż-żmien li persuna jista' imur jivvota. U fil-fatt iktar kmieni 6 minuti juri propjament il-kollega tagħna Francesca Attard patet dan il-kumment li għamlet istess propju mill-qala Fawdex. Insegwu flimkien. Insellmilkom Glenn u Paula u nsellem lil dawk kollha li qegħdin isegwu dan il-programm speċjali llum fjum il-votazzjoni. Aħna ilna ġurnata naġġornawkom minn il-lokalitajiet differenti u ninsabu issa propju fil-lokalità tal-Qala. Hawnhekk in-nies qegħdin jiġu jivvutaw fl-iskola primarja tal-lokalità li qegħdin taraw warajja u l-andament huwa wieħed kalm u tranquil ħafna mingħajr l-ebda ħin ta' stennija jew dewmien. Bħala votanti reġistrati hawnhekk hawn total ta' 2039 u dawn iridu jażlu bejn 13 kandidat. 5 għal-Partit Laburista, 5 għal-Partit Nazzjonalista, kandidat għal-Partit Momentum, ieħor għal-Partit Aħwa Maltin u ieħor għal-Partit ADPD The Green Party. Fadal biss sija għal-votazzjoni għal ġdin se talaq fl-10 mbagħad naturalment il-kaxxi jinġabru kollha u jittieħdu lejn Malta sabiex jingħaddu mal-kumplament tal-voti. Aħna ser inkunu qegħdin innaqdu magħkom daqs sija oħra sabiex inkomplu naġġornawkom mill-aħħar lokalità llum imbagħad nerġgħu niltaqgħu magħkom xejn il-kaxxi jaslu l-imġar u nkunu hemmhekk qegħdin nagħmlu l-aħħar kollegament tagħna magħkom. Għalissa dak inkollox minn ħadd hawnhekk mill-lokalità tal-Qala ngħaddi lura linja lilkom.
Grazzi lilek, Francesca, intantek anka naraw it-turnout ta' 13 distrett li huwa propju l-Gżira Awċija u qed jara li s-sassatejta wara nofsinhar kien hemm 42.95% tal-votanti illi ħarġu jivvutaw żieda wkoll meta kkumparat ma' l-istess turnout ta' s-sassatejta wara nofsinhar fl-aħħar elezzjoni ġenerali li kienet dik ta' 40.5%. Intant matul il-jum tal-votazzjoni ovvjament kien hemm il-mexxejja tal-partiti kollha illi ħarġu jivvotaw, dawk ħarġu jivvotaw kmini. Forsi mhux bħal min għadu qed jaħsibha biex imur jivvota fl-aħħar 42 minuta. Ħarġu kmini ovvjament insegwu propju il-ħin tal-votazzjoni tal-mexxejja. Għal-ħabta ta' nofsinhar votat il-President ta' Repubblika Miriam Spiteri de Bono. Il-kap tal-Istat votat fl-Iskola Sekondarja ta' Birkirkara, waħda mill-lokalitajiet li tagħmel parti mit-8 distrett elettorali fejn hija reġistrata bħala votanta. Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bella flimkien ma' Martu Dr. Lidja Bella ivvotaw għal-ħabta tal-10:15 filgħodu fl-Iskola Sekondarja ta' Żejtun, lokalità li tagħmel parti mit-tielet distrett. Dr. Bella qiegħed jikkontesta fuq it-tien u l-5 distretti elettorali. Huwa kien milquh fil-pust tal-votazzjoni mill-Kummissjonarju Elettorali Prinċipali Joseph Camilleri. U għal-ħabta ta' 9:30 ta' filgħodu il-kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ivvota fis-sala parrokjali tal-Munxar Għawdex. Dr. Borg qiegħed jikkontesta fuq 12 u 13 distretti elettorali. Huwa kien milquh fil-post tal-votazzjoni mill-Kummissjonarju Elettorali Salvu Sant. Iċ-chairperson tal-Partit Momentum Arnold Cassola wkoll ivvota dalgħodu għal-ħabta ta' 11 fl-Iskola Primarja ta' Pembroke, lokalità li tagħmel parti mill-10 distrett. Iċ-chairperson tal-ADPT The Green Party, Sandra Gauci, votat fl-Iskola Sekondarja tal-Awra, lokalità li tagħmel parti mit-12 distrett, għal-ħabta tal-kwarta. Għal-ħabta ta' 8:30 ta' filgħodu vota wkoll il-kap tal-Partit Aħwa Maltin, Paul Salamone, fis-sala parrokjali tal-Manikata. Ftit warajh ivvota wkoll il-kap ta' Imperium Ewropa, Eamon Cross. Matul il-jum votaw ukoll President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola f'Taslima u l-Kummissarju Ewropew Malti Glenn McAuliffe fil-Kalkara. Kun naqdu issa mal-kollega tana Antea Kakija mill-lokalità tar-Rabat fis-7 distrett biex taraw l-andament ta' wieħed minn postijiet tal-votazzjoni f'din il-lokalità. Antea nselmulek. Inselmilkom bħalissa ninsabu r-Ramat propjament li jagħmel parti minn 7 distrett. 7 distrett li fost oħrajn għandu lokalitajiet bħal Imdina, Ħazzabuġ, Ħaddingli, Limtarfa, il-Baħrija u anke tal-Virtu. Għandek kollox total ta' voti eliġibli għandek mal 25,796 kollox li minn dawn għandek 19 il-kandidat li l-poplu ta' 7 distrett jista' jivvota lihom. Fost oħrajn għandek l-akbar ammont ta' kandidati għal Partit Laburista f'dan il-każ bid minn kandidati b'kollox, il-Partit Nazzjonalista segwit minn dan b'7 kandidati fuq dan id-distrett, iżda mbagħad għandek ADPD, The Green Party, Aħwa Maltin, kif ukoll Partit Momentum li għandhom kandidat kull wieħed għas-7 distrett u fis-7 distrett naraw ukoll kandidat indipendenti. Jiena se nkun qed inkompli ndur il-lokalitajiet madwar Malta għallum u bekk inselmilkom. Grazzi hemmhekk il-kollega Antea u kif smajtu ben tajjeb ix-shift tad-9 ġewwa il-counting call fin-naxxar irranka wkoll Pola. Ġifieri l-ħidma hemmhekk ukoll qed tirranka. Eżattament. U biex xieraq kif fadal 39 minuta biex jinqalqu il-postijiet tal-votazzjoni ġust siġillat il-kaxxi u anke jibdew jiġu trasportati lis-sala tal-voti tan-naxxar. Intant Antea kienet ir-Rabat fis-7 distrett fejn hemmhekk it-turnout sa satejta wara nofsinhar kien ta' 42.64% żieda meta mqabbel ma' satejta wara nofsinhar tas-sena 2022 li kienet dik ta' 39.1%. Fit-8 distrett it-turnout ta' satej kien ta' 46.46% żieda wkoll meta mqabbel mal-aħħar elezzjoni ġenerali li kienet it-turnout ta' satej kienet dik ta' 42.6%. Li forsi issa naraw anke daqsxejn mill-counting hall kif qed tirranka anke l-atmosfera tal-kollega hemmhekk Ruta Majra. Ma nafx tistax tismana Rut, nselmulek.
Insellimlek Paula, nsellem lilek u lil-Glenn u anke l-telespettaturi illi inaqdu magħna f'dan il-programm. Semmejtu intom illi bdiet tirranka il-ħidma hawnhekk. Fil-fatt semmejtu wkoll li beda l-ewwel shift tad-9 issa fil-fatt daħal u jibqa' sejjer sas-6 ta' għada filgħodu. Kull mejda ikollha staffa liha, kull mejda tkun immexxija minn table manager magħha jew miegħu jkollu 6 supervisors u imbagħad ikun hemm 9 dawk li jissejħu wkoll counting agents. Dawn ikunu ma' kull mejda mill-ewwel sa 13 il-distrett. Bħalissa deħlin ix-shift tad-9 qed isibu posthom ukoll fuq l-imwejjed illi se jkunu qed jissorveljaw biex imbagħad tibda l-ħidma hekk kif idoqqu l-10 u tieqa fil-votazzjoni. Hawnhekk tkun diġà imbagħad ħatibda l-ħidma mal-ewwel għaliex hawnhekk diġà hawn il-kaxxi tal-3 votazzjonijiet bikrija illi kellna matul din il-ġimgħa. L-ewwel waħda saret is-sibt li għadda, kellna wkoll it-tlieta u kellna wkoll il-ħamis. Dawk il-kaxxi qegħdin hawn. Jibdew jaslu wkoll il-kaxxi ftit warahom wara li idoqqu l-10 tagħlaq il-votazzjoni, jibdew jaslu l-kaxxi minn kull post tal-votazzjoni f'Malta u Għawdex. Nafu li għandna 120 post tal-votazzjoni u 900 kaxxa bil-voti fihom. Meta jaslu għaw kull kaxxa trid isir ilha wkoll il-proċess ta' rikonċiljazzjoni. Il-proċess ta' rikonċiljazzjoni huwa it-tqabbil ta' kemm ġew irreġistrati voti biex intefgħu f'kaxxa partikolari u kemm fil-fatt intefgħu u kemm tħallew hemm ġew ikkanċellati ma marrux jivvotaw. Allura hemm joħroġ il-bilanċ. Dak il-bilanċ irid jitqabbel biex imbagħad il-kaxxa titpoġġa fl-strong room lesta ħalli għadha mbagħad jibda il-proċess ta' lat tal-voti. F'din l-elezzjoni ġenerali intom semmejtu kont qed insegwikom semmejtu is-sem imprezzabbli li jagħtu l-volontiera fil-partiti li jikkontestaw din l-elezzjoni ġenerali mhux faċli illi tgħix fiż-żarbun tagħhom f'dawn il-5 ġimgħat ta' kampanja elettorali huma momenti ta' sfida, momenti illi mhumiex faċli biex tgħixhom għaliex hemm proċess trid tatwaħ u naturalment inti tkun qed taħdem b'risq ukoll il-prinċipju tal-partit tiegħek u l-istess ukoll il-kandidati. Kandidati pereżempju l-Kummissjoni Elettorali irċevit 282 applikazzjoni nomini minn kandidati biex jikkandidaw ruħhom biex jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali. B'kollox 6 partiti ħadu sem f'din l-elezzjoni ġenerali u 2 kandidati indipendenti. Naturalment l-ikbar numru ta' kandidati ħarġu ma' 2 partiti ewlenin. Kollox il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista bejniethom ikkontestaw 137 kandidat. Kellek 72 kandidat għal Partit Laburista illi minnhom 55 jikkontestaw 2 distretti. Għal Partit Nazzjonalista qed jikkontestaw 65 kandidat illi 42 minnhom qed jikkontestaw fuq 2 distretti. Interessanti li kważi 60% tal-kandidati qed jikkontestaw 2 distretti. Il-ħidma hawnhekk issa qed tkompli tirranka, naturalment aħna nistennew ukoll illi wara l-10 tibda l-attività hawnhekk fil-kumpless tal-att tal-voti fin-Naxxar, eżattament fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar. Il-linja lura lejn Gwarda Manġa. Grazzi hemmhekk il-kollega Ruta Majra u propju minn Naxxar ħammorru ftit il-bot fejn hemm il-kollega Antja Kakija mill-Galgur tirrapporta dwar l-andament f'wieħed mill-postijiet ta' votazzjoni f'din il-lokalità fiċ-ċentru ta' Malta. Antja nsellimlek. Inselmilkom il-ġdid jien ninsab bħalissa il-Gargur propju li jagħmel parti mid-9 distrett
ta' Malta. Kollox dan id-distrett hemm ukoll il-lokalitajiet tal-Pjetà, San Ġwan, il-Kappara, is-Swieqi, il-Madlina, għandek ukoll Taxbix u kif ukoll l-Imsida u s-Swatar. Kollox f'dan id-distrett kellek 25,111 il-vot li kien eliġibbli u għal dawn kien hemm 29 kandidat li l-poplu tad-9 distrett seta' jivvota lihom. Fil-fatt kellek 11 il-kandidat għal Partit Laburista, 14 għal Partit Nazzjonalista, u mbagħad għandek ukoll ADPD, Aħwa Maltin, Imperium Ewropa u Partit Momentum li kellhom kandidat rispettivament. Jiena minn hawnhekk se nsellmilkom u ngħaddi l-linja lura lilkom. Grazzi hemmhekk lill-kollega Antea mill-Galguru kif smajtu ben tajjeb sar ħafna enfasi fuq il-ħaddiema tal-Kummissjoni Elettorali. El-fruħ bħala ħaddiema tal-Kummissjoni Elettorali ħajkunu hemmhekk fil-counting hall fin-Naxxar jaħdmu minn hemmhekk minn issa mix-xift tad-disa il-qudiem u fil-fatt dwar dan għandna servizz illi tħejja likom dwar il-ħidma illi jagħmlu l-ħaddiema. Segwu flimkien. Fis-sala tal-voti fin-Naxxar, fid-9 ta' filgħaxija tas-Sibt daħlu xogħol l-ewwel grupp ta' ħaddiema involuti fil-proċess elettorali. Ħidmietom hija kkonċentrata ma' 13 il-mejda fis-sala, waħda għal kull distrett elettorali. F'dan l-istadju l-istaff huwa mqassam fi 3 irwoli prinċipali. Għal kull mejda għandek table manager, 6 supervisors u 9 persuni fl-irwol ta' counting staff. Il-table managers dejjem ikunu magħżula mill-Kummissjoni Elettorali, ovvjament naraw li jkunu nies ta' ċertu kalibru li se jmexxulek distrett sħiħ sewwa u li għandhom diġà esperjenza fil-proċess ħalli mhux jinqabdu li ma jkunux jafu xi ħaġa oħra. Is-supervisors ikunu nies, ovvjament kollha fl-aħħar mill-aħħar ikunu jirrappreżentaw lill-Kummissjoni Elettorali, però jkun hemm element minnhom li jkunu ġew nominati mill-partiti. L-istess jott għan nies mal-imwejjed magħrufa bħala l-counting staff li matul il-lejl ipoġġu l-voti ta' kull kaxxa wiċċhom l-isfel f'direzzjoni waħda biex imbagħad fid-9 ta' filgħodu tal-ħadd ikunu huma li jibdew juru kull polza tal-votazzjoni qabel ma jgħaddu biex jiġu skenjati. Dawn it-3 kategoriji ta' ħaddiema huma mqassma fi 3 xiftijiet bejn is-Sibt fil-għaxija u l-Ħadd fil-għaxija. X-xogħol tagħhom beda fl-10 dak għandu sa' 6 ta' filgħodu. Shift B jibda fil-5 ta' filgħodu, ovvjament biex jingħataw handing over minn Shift A. Shift A mal-ben wieħed u ieħor aħna din naraw li jekk ma jinqala xejn bil-lejl għal 5-6 ta' filgħodu, suppost il-proċess ta' bil-lejl ikun lest kważi, jew wasalna biex inlestu għal xi 6-7 ta' filgħodu. Li kollha jiġu wiċċhom l-isfel dak il-ħin għadhom il-voti, irid jingħata handing over minn Shift A għal Shift B u ħajinbidlu kompletament. U mis-6 ta' filgħodu l-qudiem jieħdu over Shift B. Jekk il-proċess ikun les diġà sa' 7-8 ta' filgħodu, nagħmlu sad-9 nistennew bil-kwiet sakemm ikun wasal il-ħin li jibda il-proċess tal-wiri u fid-9 ta' filgħodu jibda il-proċess tal-wiri mill-istaff ta' Shift B. Illi dak għandu sassatejn. Ix-shift tiegħu huwa mill-5 ta' filgħodu sassatejn. Fis-sija ta' wara nofsinhar jidħol Shift C biex ikollu sija ċans handing over bejn Shift B u Shift C. Imbagħad kif jingħataw il-handing over jibqgħu għaddejjin bil-proċess sal-aħħar tal-eluq tal-proċess li jkun hemm. Il-ħadd filgħodu fis-sala tal-voti fin-Naxxar jidħlu xogħol persuni f'żewġ irwoli oħra. L-scan administrators li jieħdu ħsieb il-proċess tal-scanning tal-voti u l-aġġudikaturi li jiddeċiedu fuq voti dubjużi. Dak ix-xift tagħhom jibda fit-8 sija qabel id-9 biex jilħqu jissettiljaw nitpoġġew kollha f'posthom u fid-9 ftit wara li jibda l-wiri dawn wara 10 minuti jibda xogħolhom. Jiġifieri wara ftit li tkun ġiet murija l-kaxxa kollha, l-iskener ħajibdew l-iscan operator ħajiskenja kaxxa. Dik se mal-ewwel titla elettronikament quddiem l-iscan administrator jivverifikaw tmur għand l-aġġudikaturi biex jibdew bl-aġġudikazzjoni tagħhom.
U l-ewwel konna l-gargur li jiġi il-9 distrett jekk wieħed jara anka l-lokalitajiet kollha parti minn dan id-distrett għandna flimkien mal-Imsida Swatar, Pjetà San Ġwan, Kappara, Swieqi, Madlena, Taġbix u il-Pjetà. It-turnout ta' 9 distrett sas-satej ta' wara nofsinhar kien ta' 46.02%, żieda wkoll minn dak ta' 4 snin ilu li kien ta' 42.5%. Dak li jkun jgħidlek għaliex sas-satej. M'għandniex aġġornamenti iktar nispjegaw daqsxejn. Ovvjament, il-Kummissjoni Elettorali toħroġ it-turnout darbtej, toħroġ isu f'nofs il-ġurnata kif tikkalkula hi fis-satej ta' wara nofsinhar dejjem ikun l-istess kull elezzjoni ġenerali biex wieħed anke jkun jista' jikkompara it-turnouts minn elezzjoni għall-oħra u mbagħad wieħed jara it-turnout tal-10 ta' filgħaxija meta jalaq kollox, jiġifieri 27 minuta oħra ovvjament mumiex l-updates mumiex daqshekk maġlin, ġifiri, wis probabbli sal-lejla maħniex ħankunu nafu t-turnout sa' 11 ta' filgħaxija, però għada filgħodu wkoll inkunu nafu dawk it-turnouts. Ovvjament ikunu l-ewwel u l-uniċi tip ta' numri dak li jkun jibda jispekula filgħodu qabel fid-9 jibda anka il-proċess. L-spekulazzjonijiet. Aħna l-Maltin jekk tara. Social media tixal. U kif tara wiċċ wieħed, wiċċ liħor, x'inhu jara u x'kulur libes kollox ninnotaw anka dawn il-momenti. Il-ħin il-mek il-telespettaturi. 27 minuta u 8 sekondi, 7 sekondi biex in-nies imorru jivvotaw. Short term chance, ġifieri min wieħed bil-postijiet tal-votazzjoni kollha li jeżistu, short term chance li dak li jkun għadu forsi qed jaħsibha joħroġ u jagħmel id-dmi tiegħu jivvota. Turnout sa minn ngħidu wkoll li mill-aġġornamenti li għandna minn kollega tagħna fuq barra, diġà hemm ix-xara banks lesti fuq barra tal-iskejjel sabiex minn hawn 26 minuta oħra dawk il-kaxxi l-kbar, il-bojot li nivvotaw fihom jinħarġu l-barra, ma jkunx hemm waħda le, jkun hemm diversi. Jinħarġu l-barra biex allura jibdew triqithom biex xara bank lest lejn il-counting hall fin-naxxar fejn hemmhekk tibda l-ħidma tal-Kummissjoni Elettorali li semmejna qabel l-imbirek shift li beda fid-9 ta' filgħaxija. Kompli bil-mod bil-turnout. Jekk naraw ukoll forsi anka id-direzzjoni tkun tista' tellana n-numri għaliex forsi dak li jkun iktar faċli jsegwi n-numri li qed ngħid. Jekk wieħed jara mbagħad l-10 distrett li għandu fih il-Gżira parti minn Naxxar, Baħar, Pembroke, San Ġiljan, Paċeville u ta' Sliema. It-turnout għall-10 distrett sas-satej ta' wara nofsinhar kien ta' 42.58%, żieda minn dak tas-sena 2022 li kien ta' 41.5%. Fil-11 distrett mbagħad wieħed isib żewġ lokalitajiet biss ovvjament minħabba l-kobor tagħhom il-lokalitajiet ta' Ħattart u l-Mosta. Fil-11 distrett kienu 42.87% dawk li ħarġu jivvutaw sas-satej ta' wara nofsinhar, żieda wkoll mill-2022 għaliex sas-satej ta' wara nofsinhar f'dik l-elezzjoni kienu 39.3% illi ħarġu jivvotaw u ngħid 12 il-distrett ukoll biex inkunu għadna mis-7 sa 13-12 il-distrett li fih il-Meliħa l-Imġar, St. Paul's Bay u Burmarrat it-turnout kien ta' 39.67%, żieda wkoll meta mqabbel mal-aħħar elezzjoni ġenerali fejn it-turnout kien ta' 37.7%. Hemm żieda fid-distretti kollha tat-turnout ta' dawk illi votanti eligibli illi ġabru anka il-vot tagħhom li ħarġu jivvotaw. Jidher illi l-appelli tal-partiti għal xi raġuni il-partiti jappellaw in-nies tagħhom biex joħorġu jivvotaw kmieni. Semmejna l-ispekulazzjoni pora dak li jkun fuq social media rajt għaliex il-partiti li l-jus il-kbar fih dawnhom ħarġu jappellaw in-nies għal ħabta ta' x'in kienu l-4-5 jivvotaw jeħeġġu lin-nies joħorġu iktar jivvotaw. U kien hemm din l-ispekulazzjoni fuq is-social media għax jien naf għaliex fuq it-tieni u rawa distrett kien hemm iktar votazzjoni mqabbla ma' l-elezzjoni 2022. Jew anki pereżempju fit-8 u d-9 distrett kien hemm din il-bidla meta mqabbel ma' 5 snin ilu, 4 snin ilu fil-verità din ma tfisser xejn u fil-verità dak li jgħod kif dejjem ngħidu huwa it-turnout finali illi issa il-Kummissjoni Elettorali għadha ma ħarġitx. Din hija prassi normali, il-prassi l-ewwel kien hemm aġġornament kif fil-fatt diġà għadnilkom
fis-satejn ta' war nofsinhar u iktar tard matul il-lejl kmieni għada filgħodu toħroġ il-turnout finali. Apparti il-kollega Ruta Majra għandna wkoll il-kollega Trisha Falzon li tinsab il-counting call imma fuq in-naħa ta' barra segwi l-andament għaliex propju n-naħa ta' barra l-iktar li jkun hemm anke attività illi tkun għaddejja dan il-ħin u f'din il-parti tal-elezzjoni ġenerali. Trisha, fidejk x'inhu għaddej? Ekku, nsellimlek Paula, ninsab kif tajjeb inti fuq barra ta' sala tal-voti fin-naxxar, issa jonqos inqas minn nofsija biex ngħidu hekk fejn il-poplu għandu ċans imur jixħed il-vot tiegħu allura hawnhekk l-attività tibda tiżdied hawn preżenza qawwija anki tal-forzi tal-ordni fuq barra tal-sala tal-voti fin-naxxar bħalissa u nibdew nistennew biex ġala darba anki tagħlaq il-votazzjoni jibdew jaslu il-kaxxi is-siġillati bil-voti. Miegħi ingħaqad Vince Muscat, il-kap tas-sala tal-voti fin-naxxar li xtaqtek tispjegalna ftit qed jiġri hawn barra qed naraw ħafna pulizija, soldati, forsi spjegana daqsxejn il-proċess u x'mistenni jsir anke fil-ħin li ġej. Mela, bħalissa kif qed naraw hawn barra, il-pulizija tkun qiegħda tikkoordina it-triqat minn fejn se jgħaddu l-basis biex jiġu lejn is-sala tal-vot. Il-forzi tal-ordni kollha, inkluż il-Leża Transport Malta, ikunu qegħdin u l-Armata ovvja, qegħdin hawnhekk fuq il-post u mqasmin madwar in-naxxar sabiex ikunu jistgħu jiċċeniljaw il-basis kollha minn triq waħda ħalli mbagħad jidħlu minn triq li jibdew il-pulizija jqasmuhom skont kif suppost fejn għandhom ippjanat diġà. Għandhom diversi drones flajru kemm il-pulizija u kemm l-Armata sabiex ikunu jistgħu jissorveljaw anki t-toroq kollha tal-madwar u jaraw fejn hemm bżonn li jintervjenu. Skont il-bżonn ovvjament il-pulizija jiddeċidu mill-control room u jintervjenu biex jaraw illi ma jeħilx il-proċess. Issa ħafna nies meta nsemmu il-counting call fin-naxxar jassoċjaw fejn għamilna l-kollegament ta' qabel fejn jkunu qed isir lat tal-voti, però hawnhekk fejn tħallna qabel dan il-kollegament spjegajt li ftit li jsir il-proċess ta' rikonċiljazzjoni. Forsi tispjega daqsxejn eżatt xi jsir f'dik il-kamra u kif dik il-kamra hija differenti mill-kamra l-oħra li ħafna nies jassoċjaw il-counting call magħha. Mela, hawnhekk kif qed naraw warajna hawn it-tanil li imur għal ġo sala apposta fejn se jikkjujaw l-ASIs bil-kaxxi tal-voti, imbagħad minn hemmhekk se jidħlu f'sala oħra armata apposta hemm 27 mejda, 3 fillieri ta' disa jiġu 27 mejda li fuq dawn l-imwejjed se jkunu qegħdin jirrikonċiljaw il-ballot paper account ma' dak li ġara matul il-ġurnata. Kif jaslu l-coaches bil-kaxxi. Eżatt. Kemm voti kien għataw l-ASIs fil-ħodu, kemm polos tal-votazzjoni ġew ikkanċellati, kemm ġew mitfuqa fil-kaxxa effettivament u kemm suppost hemm fil-kaxxa waslu hawnhekk fis-sala tal-voti. X'inti tqabbel jidħlu f'sala oħra illi f'dik is-sala jiġu ddepożitati il-packets ANB li jkollhom l-ASIs magħhom u jiddepożitaw ukoll il-kaxxa fiżikament li kollhom magħhom fis-sala tal-voti dik li jgħidula l-Open Strong Room li huwa posta adattata apposta fejn jitpoġġew il-kaxxi f'ordni biex matul il-lejl jibdew jinfetħu mbagħad. U il-kaxxi li jaslu l-lejla jibdew jinfetħu jew fil-għaxija jibda proċess ieħor? Mela, matul il-lejla aħna fl-10 ħanibdew niftħu mal-ewwel il-kaxxi li kienu diġà votaw fil-proċessi ta' qabel. Għandek dawk tal-advanced voting, l-ASIs, il-pulizija, eccetera. Dak fl-10 se nibdew niftħu lilhom biex nifrankaw ftit tal-ħin mal-ewwel mill-xiftej li jkollna diġà disponibbli hawnhekk. Grazzi ħafna tal-ħin tiegħek naf fil-impenja ħafna nħallik biex tmur tkompli aħna minn hawnhekk intemmu dan il-kollegament nerġgħu naqgħdu magħkom aktar tard u nispjegaw anke l-atmosfera u xi jkun qed jiġri barra s-sala tal-voti fin-naxxar. Grazzi ħafna lilek Trisha. Ovvjament illum l-ikbar eċitament ikun naħseb barra s-sala u wieħed jaranka il-coaches jaslu għad ovvjament l-attività tkun totalment ġewwa s-sala tal-voti. Kulħadd għandu xogħlu, l-proċess huwa wieħed twil, wieħed serju ovvjament kif għandu jkun u għalhekk jeħtieġ li jkun hemm organizzazzjoni sħiħa biex kollox jimxi fuq ir-rubini. Qegħdin nistennew anka minn ħin għal ieħor li konna iktar kollegamenti mill-lokalitajiet hekk kif fadal 19 il-minuta sabiex jingħalaq il-ħin tal-votazzjoni ta' din l-elezzjoni ġenerali fil-waqt illi it-turnout kien ola fid-distretti kollha sa satejn ta' wara nofsinhar
wieħed jara x'kien anka it-turnout aħħari kif jingħalaq il-ħin tal-votazzjoni. Jekk naraw anke forsi daqsxejn iktar, nanalizzaw daqsxejn iktar it-turnout s-satejta wara nofsinhar tad-distretti l-oħra meta anke imqabbel ma' sena ta' qabel, jiena bdejt minn nofs l-isfel issa fil-fatt ħandur għad-distretti illi għadna ma semmejniex, fil-fatt għadna ma semmejniex ir-raba distret illi huwa magħmul mill-Fgura, Gudja, Pawla, Santa Luċija u anke Ħaltarxin, hemmhekk it-turnout kien ta' 44.14% li kien hemm żieda minn l-aħħar elezzjoni ġenerali fejn it-turnout kien ta' 42.8%. Jekk wieħed imbagħad jara il-ħames distrett illi għandu fih il-lokalitajiet ta' Birżebbuġa, Mqabba, Ħalkirkop, Rendi, Safi, Żurriq u Bubaqra, wieħed jara illi it-turnout kien ta' 43.22%, żieda mill-40.2% tal-aħħar elezzjoni ġenerali u l-aħħar distrett li għadni ma semmejtx, is-sitt distrett dak illi għandu fih il-lokalitajiet ta' Ħal-Qormi Siġġiewi, Ħalluqa u Ħalfarruċ, hemmhekk it-turnout ta' wara nofsinhar kien ta' 42.7%, żieda mid-39.3% anke tal-aħħar elezzjoni ġenerali. U hekk dorna it-13 il-distrett kollha illi jammontaw għat-turnout ta' 43.6% meta mqabbal ma' l-40.5% tal-aħħar elezzjoni ġenerali, żieda ta' 3.1%. Jekk qed nara n-numri sew minn hawnhekk għaliex in-numru ma daqsxejn ovvjament żgħar, ma jekk wieħed jidħol anke fuq il-portal ta' TVM News jew fuq Facebook, fuq il-mezzi soċjali ta' TVM News, wieħed jista' anke jara t-turnout tad-distrett rispettiv tiegħu. Fadal kemm iktar minn kwarta sabiex tagħlaq b'mod uffiċjali il-votazzjoni f'dan il-jum ta' elezzjoni ġenerali 2026 u kif diġà eżnilkom f'din il-3 kwarti li diġà inna ma'kom ħajkonna diversi kollegamenti u minn hawnhekk ħanoħorġu mill-ġdid mill-istudju u sil-barra u ħammorru Għawdex, ħammorru Għajnsilem fejn hemm il-kollega tagħna Franceska Attat li ħattina l-aħħar aġġornamenti mill-Gżira Awċija. Franceska. Inselmilkom Glenn u Paula mill-aħħar lokalità llum. Qabel ma mbagħad naraw il-kaxxi tilajn fuq il-vapur sabiex jingħaqdu mal-kumplament tal-voti ta' Malta. Ninsabu propju Għajnsilem fejn jidher li qegħdin jersqu l-aħħar ftit tan-nies sabiex jivvotaw. Hawnhekk votanti reġistrati hawn 2879 u jidher li tqasmu sew matul il-ġurnata għaliex l-andament huwa wieħed mexxi ħafna kif nistgħu ngħidu kien fil-kumplament tal-lokalitajiet kollha illi żorna f'Għawdex. Tajjeb li ngħidu li hawnhekk Għajnsilem jaqa' taħt it-13 il-distrett illi huwa l-ikbar distrett u fih 13 il-kandidat. Għandek 5 mill-Partit Laburista, 5 mill-Partit Nazzjonalista, kandidat mill-Partit Momentum, ieħor mill-Partit Aħwa Maltin u ieħor mill-Partit ADPD The Green Party. Dak kien kollox minn naħa tiegħi għalissa nkomplu naġġornawkom fil-ħin illi ġej. Lura lilkom fl-istudio. Grazzi anka lilek Franceska ta' dak il-kollegament għal darba nixtieq ringrazzja il-kollegi kollha li l-lum ġurnata jduru l-lokalitajiet sabiex waslulkom anka l-aħħar aġġornamenti ta' dak li qed jiġri fil-postijiet tal-votazzjoni fadal 15 il-minuta biex dak li kun imur jivvota, wara dawk il-15 minuta ovvjament jingħalqu l-bibien jissiġillati il-kaxxi u il-poplu ikun ivvota għal gvern illi jrid jeleġġi għal 5 snin. Għandi kursità Pola jekk hemm jivvotaw dal-aħħar kwarta. Naħseb id-dar qegħdin forsi jaraw lilna jew jaraw xi stazzjon ieħor. Jista' jkun. Forsi jkun hemm min iħobb jinki iħalli sal-aħħar, hawn nies inkejjużi minnhom, Hawn ħafna jgħidu li inti nkejjuż pereżempju. Ma naqifimni. Inti top tinki hawn. Le, jiena le, qalu li inti top tinki. Imma mingħajr inkejja hemm min jimur jivvota, nimmaġina fl-aħħar ftit minuti, ovvjament, idealment kif jgħidulkom il-partiti ħorġu jivvotaw kmieni, ma kulħadd gost jieħu kulħadd ikollu anke l-impenji tiegħu matul il-ġurnata. Min jgħidlek il-partiti jiena il-partiti nagħmel l-aktidi li jiena mhux jgħidu il-partiti. Kif illum hija l-ġurnata fejn il-votant huwa sovran fuq kulħadd għaliex bil-vot tiegħu jiddeċiedi irrispettivament minn dak illi jgħidulu il-partiti. Anteja ħni naqdu issa ma' Anteja li tinsab fil-lokalità ta' Ħal-Qormi segwi dak illi għaddej. Anteja, inselmulek mill-ġdid.
Insemmilkom Paula u Glenn fadal inqas minn kwarta biex jispiċċa l-ħin biex in-nies ikunu jistgħu jivvotaw aħna bħalissa ninsabu f'ħal Ormi li jagħmel parti mis-Sid Distret. Distret li fih jinkludi wkoll is-Siġġiew Ħallu u anke ħal Farruġ. Għal dan id-distret naraw kif il-voti eliġibbli kienu ta' 26,072 u il-persuni li setgħu jivvotaw għal 19 il-kandidat kollox. Għandek 7 kandidati għal Partit Laburista u għal Partit Nazzjonalista rispettivament. Naraw ukoll kif ADPD The Green Party, Aħwa Maltin Partit Momentum kellhom kandidat rispettivament f'dan is-Sid Distret u rajna wkoll żewġ kandidati indipendenti. Jiena se nkun qed inkompli insegwi dak kollu li qed jiġri kemm hawnhekk iżda anke f'distretti oħra, sintendi nkun qed inkomplu nirrapportaw dwar dak kollu li qed jiġri fl-aħħar ftit minuti biex jingħalaq il-ħin tal-voti fuq il-portal tagħna TVM News.mt. Ovvjament nimmaġin li ħadd komplu żommu lin-nies aġġornati intom ukoll. Jien ma fadal xejn aktar x'ngħidilkom li f'il-lejla tajba u nsellmilkom. Grazzi hemmhekk il-kollega tiegħi minn ħal-Ormi li kif qalet Bentaj fadal biss issa inqas minn 13 minuta u x'inhi doqqu l-10 jibda proċess ġdid fil-counting hall tan-naxxaru propju dwar dak li ħajġri mill-10 l quddiem għandna lejkom servizz li tħejja apposta għal minn hawn u 12 il-minuta oħra. Segwu flimkien. Hawnhekk il-proċess ikun qed jinħadem minn żewġ aspetti. L-ewwel aspett huwa li nkunu qed nistennew il-wasla tal-kaxxi tal-voti mill-postijiet tal-votazzjoni fejn ikunu ġew ivvotati matul il-ġurnata. Hemmhekk għandna sala apposta armata fejn ikollna madwar 30 mejda bl-uffiċjali tal-Kummissjoni Elettorali li nkunu qegħdin nistennew il-wasla tal-assistenti kummissarji mill-iskejjel bil-kaxxi u d-dokumentazzjoni li jkun hemm relatati ma' dawk il-kaxxi. Hemmhekk issir ir-rikonċiljazzjoni. Ir-rikonċiljazzjoni hija hemm formula apposta li hija l-ballot paper account tissejjaħ u li fiha ikun hemm imniżżel kemm kien hemm voti fil-bidu tal-ġurnata, kemm intużaw voti matul il-ġurnata, kemm voti ġew kanċellati u x'baqa' il-bilanċ. U naraw il-bilanċ jaqbel mal-voti mitfuwa fil-kaxxa. Once li jsir qbil minn dak l-aspett, il-kaxxa tiddaħħal fis-sala tal-voti fejn titqiegħed fl-open strong room ngħidu aħna, m'għandniex strong room daqshekk kbira għal 900 kaxxa kważi 900 kaxxa tal-votazzjoni u għaw posta li jgħidulu l-open strong room u npoġġu l-kaxxi qegħdin hemm biex imbagħad minn hemmhekk jittieħdu għal fuq il-mwejjed u jibdew jinfetħu għal matul il-lejl. Issa, it-tieni aspett ta' li jinbeda wkoll il-proċess fl-10 ta' bil-lejl kif jagħlqu l-postijiet tal-votazzjoni, aħna s-sibt ta' qabel il-votazzjoni propja, it-tlieta u l-ħamis isiru l-votazzjonijiet bikrija ta' dawk li jkunu ddikjaraw li ma jistgħux jivvotaw fil-ġurnata tal-elezzjoni. L-ACs u l-Pulizija, il-Kummissarji Elettorali u n-nies li jkunu qegħdin jew f'xi sptarijiet jew f'djar tal-anzjani. Dawk ikunu lesti u jibdew jinfetħu fl-10 ta' bil-lejl. Aħna jkollna diġà l-istaff tal-counting qiegħed f'postu fl-10 ta' bil-lejl u fl-10 ta' bil-lejl dawk jibdew jinfetħu u jagħmluhom kollha direzzjoni waħda bil-lest, ġifieri it-timbru jħares lejn direzzjoni waħda u kollha wiċċhom l-isfel dak il-ħin. Ekku, u għal-min forsi naqat ma narissa jgħid Paula Gulena li xieċedin waħedhom għaliex sakemm jala il-ħin tal-votazzjoni inqas minn 10 minuti oħra, ovvjament ma jkunx prudenti li jisiru diskussjonijiet politiċi u għal daqstant ir-rwol tagħna huwa biss li nwaslulkom l-aħħar aġġornamenti tal-aħħar ftit minuti ta' din il-ġurnata ta' votazzjoni tal-elezzjoni ġenerali. U fil-fatt fl-aħħar minuti ħaninaqdu issa mal-kollega Claire Preka ta' Rum li tinsab fir-Reba Distret propju fil-lokalità ta' Santa Lucia illi ser turina u tgħidilna x'inhu għaddej minn dal-post tal-votazzjoni fl-aħħar ftit minuti u forsi naraw jekk ikunx hemm min imur jivvota tal-aħħar kif saqsejt inti Glenn. Claire, inselmulek Claire.
Inselmilkom Glenn, unsellimlek Paula, jiena ninsab hawnhekk barra l-Iskola Sekondarja ta' Santa Lucia. Baqa' ftit minuti sakemm tispiċċa il-proċess tal-votazzjoni u aħna hawnhekk ġejna mistednin biex minn hawn ftit ieħor kif jalq il-proċess tal-votazzjoni nidħlu ġewwa u nkunu nistgħu niffilmjaw u aktar tard nerġgħu ninaqdu magħkom biex nuru lis-siġillar tal-kaxxi tal-voti. Għalissa daqshekk nerġgħu ninaqdu magħkom minn hawn ftit ieħor. U jider li il-kwiet ovvjament kważi saru 10 ta' flaxija. Tinna raġun. Jiena ma kontx fid-distretti u l-lokalitajiet kollha biex intik raġun sewa, sara jiġi lura l-kollegi jgħidulna huma xraw, mhux il-kollegi biss għaliex ċerta illi sa dal-ħin ukoll ikun hemm il-volontiera tal-partiti barra l-postijiet tal-votazzjoni, ovvjament ikun hemm il-ħaddiema tal-Kummissjoni Elettorali fil-postijiet tal-votazzjoni għaliex issa ikun hemm minn hawn ftit minuti oħra l-iktar ħin forsi delikat li wieħed jara l-kaxxi kollha jintbagħtu lej is-sala tal-voti fejn għandna propju anke l-kollega Ruta Majra diġà għamilna kollegament magħha fil-bidu ta' dan il-programm. Rut, nerġgħu ninaqdu miegħek kif nimmaġinaw illi żdiedu n-nies fis-sala tal-voti u anke wieħed jibda jara issa l-attivitajiet kollha illi spjegajna lit-telespettaturi li ħajibda jiġri mill-10 ta' filgħaxija issa everyone is ready to go. Fidejk, Rut. Fil-fatt kif qed inti il-kwiet issa nkiser totalment għandna hekk attività kontinwa bil-AECs, l-assistenti kummissjonarji elettorali qed jieħdu posthom ma' kull mejda fil-fatt hawn l-imwejjed kollha 13 il-mejda jkun hawn teams ta' AECs, assistenti kummissjonarji elettorali, ikunu mmexxija minn table manager li miegħu jkollu 6 supervisors u 9 counting agents. Dawn se jkunu qed jieħdu ħsieb kull distrett, kull mejda tirrappreżenta id-distrett illi fejnhom imbagħad ħajibdew jiġu l-kaxxi, jibdew jinfetħu l-ewwel issir ir-rikonċiljazzjoni dik li diġà kellimtkom dwarha fl-aġġornament ta' qabel meta iqabblu in-numru ta' voti li jkun hemm fil-kaxxa mal-karta li jkun hemm miktub in-numru ta' voti li ntefgħu biex hemmhekk jinstab li jkun hemm in-numru eżatt. Dawn l-AECs xogħolhom huwa imprezzabbli. Qabel ma daħlet il-sistema tal-counting, forsi kienu jkunu iżjed għax il-proċess kien ikun manwali u kien itul iktar. Fil-fatt ir-riżultat uffiċjali hawnhekk ġieli domna sa 3 u l-4 ta' wara is-sibt fejn isir il-votazzjoni fl-elezzjoni ġenerali. Kif għalilna anke s-Sur Joseph Camilleri, kummissjonarju elettorali ewlieni, anke waqt l-aħbarijiet ta' 8, il-proċess issa ħfief sar għax sal-ħadd fil-għaxija forsi l-iktar fis-sigħat bikrin tal-għodwa ta' 2, ir-riżultati jkunu uffiċjali, jkun magħruf min tela minn kull distrett. Kif qedna qabel, iridu jitilgħu 5 deputati minn kull distrett. Hemm 13 il-distrett elettorali u ma ninsewx mill-elezzjoni ġenerali li għaddiet ukoll jiskatta il-mekkaniżmu tal-ġeneru illi jagħti siġġijiet żejda biex insejħulhom hekk biex jintlaħaq il-bilanċ tal-40% tar-rappreżentanza ta' dak il-ġeneru li kull inqas rappreżentat fil-Parlament. F'dan il-każ huma in-nisa, jiġifieri jekk il-kandidati nisa ma jġibux l-40% tal-voti tal-kandidati li jridu jiġu eletti, hemmhekk jiskatta il-mekkaniżmu tal-ġeneru biex jagħmel tajjeb b'dawk is-siġġijiet. Fl-elezzjoni tal-2022 il-partit fil-gvern u l-partit fl-oppożizzjoni, il-partit laburista fil-gvern u l-partit nazzjonalista fl-oppożizzjoni kellhom 6 siġġijiet żejda kull wieħed fejn hemmhekk telgħu 6 kull wieħed 6 deputati parlamentari nisa kull wieħed. Dak inkunu nistgħu nkomplu nisservaw anke għada, imma hawnhekk kif tistgħu taraw anke warajja u anke tosservaw l-andament ta' dak li qed isir fil-kumpless tal-att tal-voti fin-Naxxara. L-iktar hawnhekk fejn insabu fis-sala
tal-voti fejn hawnhekk diġà hawn il-kaxxi fl-strong room tal-elezzjoni tal-votazzjoni bikrija li saret bħal il-ġimgħa, oħra li saret nhar it-tlieta li għaddiet u l-aħħar waħda l-votazzjoni bikrija illi saret nhar il-ħamis. Dawn huma l-ewwel kaxxi li jinfetħu, imbagħad jibdew jinfetħu il-kaxxi l-oħra li jibdew ġejjin ftit akkumpanjati mill-assistenti kummissjonarji elettorali u anke rappreżentanti tal-partiti illi jakkumpanjaw il-kaxxi hawnhekk fis-sala tal-voti jitpoġġew ukoll fl-strong room. L-andament hawnhekk qed ikompli għaddej, hawn sigħat illi issa jridu jkompli x-xogħol irid ikompli jiżdied. L-atmosfera tkompli tintela biktar nies u naturalment tibda tintela wkoll anke bl-istennija għar-riżultat elettorali ta' din l-elezzjoni ġenerali. Imma għalissa nistennew l-10 jdoqqu fil-fatt huwa l-10 neqsin 2 minuti u f'dan il-ħin qed tagħlaq ukoll il-votazzjoni f'din l-elezzjoni ġenerali 2026 u fl-10 bum jisktu silenzju il-postijiet tal-votazzjoni. Kellna 120, dornihom ħafna dorna minnhom il-kollegi tagħna kienu tista' tgħid f'kull distrett iduru il-postijiet tal-votazzjoni kollha mis-7 ta' filgħodu propju sa issa tagħlaq il-votazzjoni f'din l-elezzjoni ġenerali. Iktar aġġornament matul dan il-lejl u dan il-programm. Il-linja lura lejn Gwardamanġa. Grazzi hemmhekk il-kollega Ruta Majra u propju fadal ftit minuti miss, ġiex minuti u nofs sabiex tintem il-kollegament, anzi mhux kollegament, il-votazzjoni illi nirrapportaw dwaru. Fil-fatt, kif għadha hemmhekk Ruta Majra, għandi mistoqsija lejk Rut. Dak li jkun jgħidlek okej, hemm l-attività għaddejja, tneħħi n-nies allura tal-Kummissjoni Elettorali jkunu ħadu posthom bil-qiegħda wara l-perspex. In-nies l-oħrajn li jkollhom tags differenti, x'ikunu qed jagħmlu hemmhekk? X'inhu l-irwol tagħhom, x'inhu xogħolhom? Hawnhekk għandek l-AECs mela. Is-Sur Camilleri semma kif fil-postijiet tal-votazzjoni, ġifieri fil-votazzjoni nfisha, kellek 5400 AECs li jkunu tal-Kummissjoni Elettorali u kienu wkoll rappreżentanti tal-partiti li kandidati tagħhom ikunu qed jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali. Issa hawn 1000 AEC oħra. Hawnhekk biex issa jibdew it-tieni proċess li għandu jwassalna lejn ir-riżultat. Però għandek ukoll rappreżentanti tal-partiti, pereżempju jekk inħarsu lejn iż-żewġ partiti ewlenin bħalissa fuq in-naħa tal-lemin tiegħi għandek iż-żewġ partiti ewlenin. Iktar l-isfel għandek il-Partit Laburista u iktar l-hawn, iktar fejn qegħdin aħna għandek it-taqsima tal-Partit Nazzjonalista. Delegati tagħhom jibdew jaslu hawnhekk ukoll. Il-ħaddiema tal-Kummissjoni Elettorali li jridu wkoll ikomplu isegwu dan il-proċess għandek l-apparat tekniku li jridu jużaw, għandek l-scanners illi dal-waqt issa wkoll qed jiġu preparati biex għada jidħlu fix-xena. Ġifieri għandek tista' tgħid taħlita ta' nies, ta' ħaddiema, ta' semmejtu l-volontiera, ġifieri għandek in-nies tal-partiti illi qegħdinaw biex isegwu pass issa naturalment li għalqet il-votazzjoni għadhom kemm daqqu l-10 nistennew li fis-sigħat li ġejjin ikollna wkoll it-turnout tal-votazzjoni f'din l-elezzjoni ġenerali u nistennew ukoll li jibdew jaslu id-delegati tal-partiti. Għandna l-AECs, ġifieri l-AECs huma maqsuma fi 3 kategoriji. Għandek it-table managers, għandek il-counting agents u għandek il-supervisors. Dawn huma kollha nies li mingħajr il-ħidma tagħhom dan il-proċess demokratiku ta' elezzjoni ġenerali ma jkunx jista' jsir. Grazzi ħafna lilek Rut daqqu l-10 ta' filgħaxija il-votazzjoni propju ingħalqet
bħalma jiġri fil-Christmas f'nofs il-lejl, jiġi Father Christmas, aħna daqqew l-10 u daħlu magħna l-opinjonisti anke sabiex għaliex issa nistgħu nibdew l-osservazzjoni politika tagħkom, nibda billi nsemmilkom Herman bdejt il-kampanja magħna tal-laqa magħna. Grazzi tal-analiżi politika kontinwa tiegħek tkun din il-kampanja. Tara, ma nsemmux il-futbol għax forsi jemmin ma ħaġgħaz bir-riżultat, ma nafx, ma nifhimx fil-futbol u mhux ħaniprova nippretendi li nifhem. Jiena ma' Liverpool. Ma' Liverpool, barra. Nilqgħu ukoll magħna Michael Pugulja, grazzi tal-inqatt magħna Ezekiel Bsajra. Grazzi tal-inqattu magħna anke. Michael Ezekiel semmukom. Dal-ħin, ovvjament, għanna issatejn illi ġejjin sabiex nanalizzaw forsi il-ftit informazzjoni li għatanna sissa b'mod uffiċjali fidejna u ma' dawk forsi ta' turnouts il-bqija kwalunkwe ħaġa oħra hija spekulazzjoni jew previżjoni għaliex l-uniċi numri li hawn apparti turnouts huma dawk tas-surveys fejn wieħed ovvjament jipprova jispekula dak li jiġri. Herman, ħanibda bik ovvjament għax issa drajt magħna is-surveys inti temmen illi jkunu spot on jew le? Mela, Michael u jiena għamilna 4 ġimgħat imkien mal-professur Marmara. Nanalizzaw. Maħna Herman biżżejjed. Le, ma importax. Nanalizzaw is-surveys ta' kull ġimgħa tal-professur Marmara. Jiena issa għaddew l-10 u allura nista' nkun iktar komdu biex nitkellem. Jiena nħoss illi fil-fatt għandi ftit ansjetà. Ħalli nara. L-ansjetajiet ta' għaliex bdejna naraw ix-xjenza x'inhi tgħid, in-numri tas-surveys. Però hemm barra wkoll empirical evidence, jiġifieri x'inhu jingħad fit-triq illi donnu ma bdewx jikkonverġu. U allura aħna għamilna ħafna enfasi, Michael jista' jikkonferma, biex naraw dawn in-nies li kienu qed jgħidu jiena indeċiżi, x'ser jagħmlu fl-aħħar mill-aħħar. Dana kien fenomenu fejn l-indeċiżi sentejn ilu fl-MPs baqa' sal-aħħar u tagħna riżultat differenti minn dak li kienu qed jgħidu s-sondaġġi. U allura irridu naraw jekk dan il-fenomenu li esperjenzajnieh l-ewwel darba sentejn ilu u se jirrepeti ruħu issa f'elezzjoni ġenerali illi hija differenti għal kollox irrid ngħid minn l-elezzjoni illi kellna sentejn ilu għaliex dik hija a secondary election. Però aħna dejna nagħtu ħafna weight lil dawn l-indeċiżi u konna kull darba ngħidu sma' fejn se jmorru dal-indeċiżi jista' jkollu effett fuq il-riżultat tagħha. X'ħar minn dawn l-indeċiżi, Michael? L-indeċiżi, għana fuq xu. Jaqraw il-futur. Skont is-surveys, dawn l-indeċiżi baqgħu indeċiżi, infirxu, ikkanċelaw il-xulxin. Lej, qabel xejn grazzi tal-istedina. U nikkonferma dak li qed jgħid Herman u vera ħadd gost illi ma' Herman u mal-professur Marmara u ma' Mirko Sant iddiskutejna is-surveys ġimgħa wara ġimgħa u kellna diskussjoni verament tajba u ċivili. Naħseb illi minn dak li kienu qed jgħidu s-surveys l-indeċiżi xorta kienet baqa' numru pjuttost kbir, però naqsu lejn l-aħħar bdew jonqsu ftit lejn l-elezzjoni. Normali. Li hija xi ħaġa normali u fil-fatt fl-ewwel ġimgħa għadna li aktar xek ħajġri. Mbagħad jekk imorrux lejn partit jew ieħor is-surveys kienu qed juru li daw ishom maqsumin pressa poco. Dejjem għandek il-margin of error, jiġifieri. Jiġifieri dik li qed jgħidulna s-surveys, ovvjament hemm affarijiet li jistgħu jiġru along the way. Jiena ħaġa li nnotajtu forsi xtaqt nibda biha llum illi qabel ma ġejtaw mort nippassiġġa bħalma nħobb nagħmel fuq il-front ta' Taslima u tal-Gżira, żewġ lokalitajiet waħda tradizzjonalment nazzjonalista u l-oħra tradizzjonalment laburista, u rajt illi
in-nies kienu kalmi, in-nies kienu qed jieħdu gost, kien hemm il-kafejiet, kien hemm isu il-ħajja ta' kuljum għaddejja fuq il-fraq. U dik hija xi ħaġa pożittiva. Ma marrux jivvotaw fl-aħħar kwarta ġifieri? Le. Naħseb dik hija xi ħaġa pożittiva, jiġifieri jerbaħ min jerbaħ li qed nipprova ngħid huwa li anke f'din il-kampanja rajna ċertu serenità, ċertu kalma, ovvjament il-partiti jikkritikaw il-xulxin u għal-ħares mhux hekk għax dik hija d-demokrazija, però naħseb ilħaqna ċertu stadju ta' maturità demokratika illi mhux ġejja l-elezzjoni u ġejja l-aħħar tad-dinja. Ma waqafx il-pajjiż. Le, u naħseb dik hija xi ħaġa pożittiva ħafna għas-soċjetà Maltija. Nisma' spis ta' din mal-immaturajna u x'nafjien, jiena s-social media rajda tixel u dak għax ħajvota lil dak u ħanivvotaw il-ieħor u jiġri lem u jiġri law u mullem u mullaw. Ma nafx inti Ezekiel kif tħares li għadi. Is-social media għax dak li kun jgħidlek kif is-social media qisu jista' jiġri kollox fuq it-televiżjoni il-liġi le tax-xandir tajt. Is-silent day għandi mistoqsija kollha kemm huma ta' ġifieri, ma qiegħda nidu anke kumment inizjali ta' Ezekiel. Il-social media mhijiex regolata mill-awtorità tax-xandir. Qabel ma nidħlu dak il-punt għax għandna sija sħiħ għaddejjin fuqha. Is-social media forsi vera li l-pajjiż ma waqafx għax ġiet l-elezzjoni u daxxar kulħadd business as usual, però kif qed jgħid Glenn, is-social media naħseb ta' kulħadd kien hemm takeover assolut tal-politika. Ġifieri fejn qabel kienu jitlgħulek jien naf nies isajru jew futbol jew skont xtara l-algoritm. Intara xtara bħala bniedem mod personali, is-social media ta' kulħadd infaqa bil-messaġġi politiċi u anke l-kummenti min mhux is-soltu jikkummenta da żmien oħroġ iraġeb jibda kkummenta. Jien naħseb se deskrivija minn żewġ binari. L-unet kien hemm tibdil fl-isfera politika għal dak li għandu x'jaqsam ma' kif qed issir il-propaganda miż-żewġ naħat. Saret iktar online milli iktar viċin in-nies u ġon nies u man-nies. It-tieni punt hija qed noqorbu iktar f'livell globalizzat, x'vol diri. L-Amerikani apparti li jgħidu ma' liema futbol iżommu, jgħidu wkoll ma' liema partit iżommu. Hija xi ħaġa normali, hija norma fis-soċjetà tagħhom u inti jekk tkunx Repubblikan jew Demokrat ftit li xejn ħadd tagħmel differenza ħajqgħu jitjaqgħu ħbieb. Naħseb Malta rajt, ovvjament di opinjoni personali tiegħi, qed noqorbu anke lejn dik it-tip ta' kultura. Li minkejja rajt eżempju ħafna posts jien personalment li kulħadd għandu dritt għall-opinjoni tiegħu u ma ddejjaqx jori għall-ewwel darba li ma partit iżomm. Id-diskussjonijiet li kien hemm bejn żewġ minn nies li naf li di solitu jkunu nies ta' politika ferventi, iż-żewġ naħat, u tkellmu b'mod fuq social media. Issa qed jitkellmu bejniethom waħedhom. Dawn il-kambjamenti, forsi prof sinti satejna ftit ukoll, dan il-kambjamenti qed narahom iktar f'dinja iktar modernizzata, f'dinja fejn iktar qed titfal peace fuq il-medja soċjali biex twassal il-messaġġ tagħha u n-nies qed jieħdu sehem. Bħal meta jsak għandek play u flok qed tħares biss il-play, kulħadd irid jagħti l-involvement tiegħu. Anke għaliex fil-kwitt ta' daru kulħadd iħossu iktar komdu biex jikteb, mentri meta jkollok kamera fuqek jew xi ħadd qed jarak, dik l-identità ser toħroġ u tkun iktar diffiċli biex tori. Jiġri naħseb dawn it-tibdiliet kollha soċjali u kulturali, naħseb qed jawguraw tajjeb, għaliex li inti tajt li nimmillieta ma' partit jew jiena naqbel ma' partit ma' dawk il-policies. Jgħaddu ftit snin u tgħid li isma' ma' din il-policy ma naqbilx, nonostanti li nemmen ma' dak il-partit, naħseb dak huwa pass il qudiem ħafna. Li qalu tajjeb ħafna l-profs. Michael hija li bħal donnu Malta business as usual, ma waqfitx, xogħol baqa' dej. Kif għandu jkun ta' wara kollox? Kif għandu jkun wara kollox? Kif għandu jkun, però s-solt ikunu kien hemm waqfin u naħseb qed jawgura tajjeb ukoll li tkun hemm elezzjonijiet osra. L-aħħar żmien we had short elections. X'għal huwa l-minimu? U xek tal-liġi. Xar tal-liġi huwa l-minimu. Kieku saqsi nies taħseb anke ġimgħatej jgħidulek biżejjed. Għandek il-liġi elettorali. 31 days, u mill-inqas. Le, għandek 33 days. U inti għandek jiskattaw ċertu time frames. Per eżempju, meta titfa' nomina, u bat għandek l-appelli. Ġifieri ma tistax inti tagħmilha sar minn 33 days. Ħarġet ukoll stqarrija mill-uffiċċju tal-President l-eżatt ma li daqqu l-10 ta' filgħaxija fejn il-President, l-Eċċellenza ta' Miriam Spiteri, irringrazzjat l-elettorat li parteċipa u eżerċita id-dritt tiegħu fil-proċess demokratiku ta' pajjiżna, irringrazzjat ukoll il-partiti politiċi li għal dawn l-aħħar 5 ġimgħat mexxew kampanja elettorali b'mod seren, kalm u matur u dan huwa ta' awgurju tajjeb għal li ġej
għaltinna anka il-President ta' Malta l-Eċċellenza tagħha Miriam Spiteri. Propju dak li qegħdin niddiskutu aħna ovvjament għaliex hija osservazzjoni li jagħmel kulħadd u xek. Let's not underestimate il-maturità kbira taż-żewġ leaders tal-partiti. Dinja kienet l-ewwel kampanja elettorali, jiena dinja l-10 elezzjoni li insegwi fejn ma kellikx kampanja negattiva minn xi partit. Attakki personali ma kienx hemm, ġifieri kienet kampanja matura, naħseb illi lil mill-riżultati li se naraw għada, naħseb l-istorja ser tibqa' tiftakar din l-elezzjoni bħala l-ewwel waħda, nispera l-ewwel waħda minn ħafna li qed irdu jiġu fejn kienet elezzjoni pożittiva miż-żewġ kampijiet. U da grazzi għaż-żewġ mexxejja tal-partiti. Waqt li qed tajtu huwa minnu, jiena tkellimt ma' li imma isu m'hawnx elezzjoni. Isu m'hawnx mass meetings, m'hawnx dik l-entużjażmu li forsi kien jara wieħed fil-passat. Ma nafx intom qajtux magħha. Moviment Laburista u l-Partit Laburista kien dejjem isu l-underdog, jiġri x'jiġri, kien dejjem f'sitwazzjoni fejn no one is expecting him to do the next step, ħadd ma jippretendi xejn. F'sitwazzjoni fejn elezzjonijiet ta' qabel kien hemm dak it-tensjoni kollha politika li jekk il-persuni u mhux tenibbli jżommu l-pożizzjoni tagħhom jew le, m'għandix dubju li hemm barra kulħadd qed jifhimni x'jiena ngħid. Meta mbagħad tiġi f'sitwazzjoni fejn minflok qed niddiskuti l-personal u l-persuna f'daqqa waħda qed niddiskuti l-items, bil-fors tħossok xi ftit imneżża mill-ġlied u l-animożità tas-soltu. Jiġifieri maħna il-gossip inħobbu Eżekiel. Mhux qed jagħmel dak, u qed jagħmel ieħor minn qiegħed dak minn qiegħed. Id-diskussjonijiet naqbel hawnhekk ma' ħermen id-diskussjonijiet din id-darba kienu rigward x'serjinat tal-poplu u x'tif ta' policy ser nimxi. Differenti milli jekk il-pożizzjoni tiegħek għadix tenibbli jew le. Issa ovvjament inti meta tkun qed tara nippreferi nitkellem fuq item forsi tiġi daqsxejn boring ukoll xi ftit komplessa, imma jekk nitkellem dwar persuna sektik, so to speak, iżek ħadħol fi iktar. Pero ma jfissirx li għax elezzjonija inqas, jew kienet inqas tens. Ta' social media li qed iżdied kull darba, kull elezzjoni wara oħra. Jien naħseb li qal Herman iktar kmieni dwar il-leaders, naħseb dik hija importanti ħafna. Issa tista' tgħid dik kienet għażla għalfejn jista' jkun li kienet għażla strateġika wkoll għax rajna fi 3 elezzjonijiet wara xulxin il-nies, il-maġġoranza ma jridux politika li toqgħod tattakka lil dak u lil ieħor, mhux ma jridux politika li tikkritika. Li tikkritika huwa importanti u hija healthy li tikkritika l-policies u l-andament u daw affarijiet normali f'demokrazija. Imma li jkollok kampanja bbażata li tattakka n-nies, dik hawn min toġbu dik it-tip ta' kampanja, però jidher b'mod ċar fl-aħħar elezzjonijiet illi l-maġġoranza assoluta tal-Maltin ma toġobhomx dik. Jiġri jista' jkun kienet strateġija wkoll li żewġ partiti ikollhom kampanja aktar pożittiva. Fuq l-entużjażmu tan-nies fil-mass meetings rajna entużjażmu, pereżempju fil-PN. Il-Labor naħseb żamm il-momentum li kellu fl-aħħar snin illi jimmobilizza n-nies mod kbir ħafna u rajnija il-Fosos, il-Ground tal-Ħamrun, l-Stadium dak kien esperiment li irnexxa biex ngħidu, però anke l-PN Alex Borg irnexxielu jimmobilizza n-nies b'mod li l-PN kien ilu ma jara, il-PN kien hemm żmien fis-snin li għaddew li kienet jiddiskuti jekk jagħmel ċertu attivitajiet fl-indipendenza pereżempju. Jiġifieri l-entużjażmu hemm miegħed, però hemm ukoll kif qed ngħidu kollha, eżatt, kif qed ngħidu kollha kemm aħna hemm dak il-sens ta' kif qal Eżekiel ta' business as usual. U dak jiena bil-kappell ta' soċjologu għalija huwa importanti ħafna x'tfisser illi qed nitalmu bħala soċjetà ngħixu ma' xulxin. Hemm soċjologi kbar u qed għadu kif miet Habermas illi jitkellem fuq deliberazzjoni illi aħna nistgħu ma naqblux ma' xulxin, però qegħdin fuq l-istess mejda, qegħdin nixorbu birra flimkien u qegħdin niddiskutu u mhux qegħdin nattakkaw in-nies jew nagħmlu character assassinations, imma qed ngħidu dak il-gvern huwa aħjar mill-ieħor. U ma kien naħseb illi dan is-sentiment kien trasferit anki fil-familju Maltin. Ekku. ċina naf, tajjeb elezzjonijiet differenti fej familji kienu jażlu illi qas jiltaqgħu f'kampanji elettorali. Naħseb illi din bis-saħħa tal-mexxejja, bis-saħħa ta' dan il-mod kif saret il-kampanja,
Illum inti tkun maħuk ma jaqbilx miegħek, tieħu tazza birra u tiddiskuti l-policies. Kif għandu jkun? Mela. Fejn għandek Partit Nazzjonalista li qed jirnexxielu jimmobilizza n-nies. Mbagħad għandek Partit Laburista li l-ewwel darba fl-istorja ħatkun ir-reba darba li jekk kemm il-darba jitla' li jistgħat il-każ li jsir jidħol fil-gvern. Ġifri għandek l-iżgħar Prim Ministru. Prospettivament ikun l-iżgħar Prim Ministru jew inkella partit politiku li ħajkun rebaħ ir-raba darba. Ġifieri it-tnejn qegħdin f'sitwazzjoni illi jekk tippermettu li ftit propju qed naraw xi filmati anka minn naxxar bħalissa anke jibdew jinfetħu il-voti kollha u jitqedu wiċċhom nisfel il-voti tal-votanti li kellhom l-early voting u anke il-voti ta' dawk li votaw fl-isptarijiet u fid-djar tal-anzjani għaliex dawk ovvjament ikunu lesti u miġbura fil-matul il-ġimgħa. Dak huwa wieħed miż-żewġ proċessi illi skatta propju ftit tal-minuti ilu fil-counting hall, il-proċess li juħor il-balk umbat ta' 900 kaxxa, kważi 900 kaxxa anke għalinna il-kap ta' sala tal-voti fil-servizzi li segwejna jibdew jaslu ftit. Għadna anke rridu naraw is-siġil tal-kaxxi, ser ikonna anke il-filmati diretti, ġifieri minn ħina liħor mux biex nkun pastaza ma ħankun għet nwaqqafkom mid-diskussjoni tkun għaddeja li ġdawk kunu l-ħar jaslu għadux, pero għandu jkonna u koll il-kollega tana Francesca Attart illi u koll għanda twaslinna il-moment illi il-kaxxiet il-qum il-imġar u jibdew it-traġit tagħhom lejn in-naxxar. Mela, Michael, semmejna il-social media. Kif taf intina riċerka nħobba, hemm riċerka kemm is-social media taffetwa il-kampanja elettorali u allura l-vot eventwali tan-nies x'influenza għandha? Riċerka hemm kemm Malta u kemm internazzjonalment, però rridu nżommu f'moħħna li s-social media huwa annimal stramp li jinbidel ukoll il-mekkaniżmi ta' kif jaħdmu l-algorithms, eċċetera, jinbidlu. Ġieli kellek attentati, pereżempju fl-Amerika, kellek il-famuż każ u anke fl-Ingilterra tal-Cambridge Analytica illi kien bażikament biex ma nikkomplikax il-reklamar fuq is-social media targeting kienet imur skont l-aspirazzjonijiet ta' ċertu votanti u min jgħid li dik kienet il-Donald Trump, però jiena xettuka ħafna minn narrattiva li tajt il-soċjetà issa saret social media. Irrid qabel xejn ħafna minna fis-social media naraw il-bubbles tagħna. Per eżempju, ton semmejtu l-futbol, jena nżomm ma' Tottenham Hotspur. Allora, anzi salvajna dis-sena. Aktarx ħanara ħafna kommentari dwar Tottenham Hotspur, ħanara ħafna news item. Social media jekk taħdem, jiġifieri inti aktarx ħatara iktar affarijiet jew li taqbel magħhom jew li jinteressawk. Jiġdekija, issa, irridu niftakru li kien hemm elezzjonijiet f'Malta li pereżempju jimmarx nidħol f'kontroversja hawnhekk, imma forsi fuq is-social media il-korruzzjoni kienet l-ikbar u ċertu ismijiet dew jissemmew iktar minn oħrajn. Però l-vot tal-poplu wera mod ieħor. Ħafna mill-politika ssir fis-social media mela le, imma bl-istess mod għandek ħafna politika ssir fil-house visits, illi ħafna nies iħossuhom iktar liberi, illi fl-intimità ta' house visit jistgħu jesprimu ruhom kif iridu. Ħafna politika ssir fil-każini tal-banda, fil-laqat tal-familja kif qal Herman, kun hemm daw id-dib ta' diskussjoni. Ġifieri jiena fil-waqt li napprezza li social media għandha impatt kemm pożittiv u anke negattiv għax xi kultant tippolarizza n-nies mod żejjed u di mhux f'Malta biss. Jiena xettiku ħafna minn narrattivi illi jassumu li s-soċjetà isa saret kollha fuq il-Facebook. Hemm ħafna affarijiet dak illi fis-soċjoloġija ngħidulu l-backstage illi forsi m'intix qed taraħ fuq l-iskrin tiegħek, imma fil-ħajja ta' kuljum, fil-lived experience tagħna, fil-ħajja mgħejxa, tkun forsi differenti minn dak illi nuru jew li ma nurux hawnhekk. Irdu niftakru wkoll illi fuq is-social media huma minn huma ġej minn fejn l-iktar nies li jgħidu u li jagħmlu storbju jidhru fuq is-social media. Inti għandek ħafna silent majorities, mhux silent majority waħda, iktar minn waħda. Skont fuq liema kategorija. Għaliex, spjegali ftit. Għaliex iktar minn maġġoranza waħda silenzjuża? Għax inti għandek kategoriji soċjali differenti. Per eżempju,
inti għalik forsi l-ambjent importanti, per eżempju jien għalija l-ambjent huwa importanti ħafna. Però mhuwiex l-uniku issue importanti għalija, l-ekonomija hija importanti wkoll, il-governanza hija importanti wkoll, il-kredibilità, il-politika internazzjonali. Jiġifieri il-bniedem mhuwiex persuna waħda illi għandu opinjoni waħda fissa. Għandu fċaċet differenti. U kif qal tajjeb Ezekiel, għedin fi żmien illum illi jekk inti laburist u forsi ma taqbilx mal-Partit Laburista fuq xi ħaġa, jew jekk inti nazzjonalist ma taqbilx mal-Partit Nazzjonalista fuq xi ħaġa, illum tħossok iktar komdu illi tagħmilha. Jiġifieri il-soċjetà hija ħafna iktar komplessa minn narrattiva li tassumi illi l-bniedem jara xi ħaġa u ħajassorbija. Hemm analiżi oħra wkoll. Illi jista' jkun li inti tara xi ħaġa illi u diskutajnija ma' Herman meta konna ma' Vince Marmara u ma' Mirko, illi inti jista' jkun li tara xi ħaġa li partit minn għalih li qed ibiħlek idea jew proġett u li inti f'daqqa waħda ħassir taqbel ma' dal-proġett jista' jkun bil-maqlub. Illi inti dak li tara ma taqbilx miegħu, igerxek. Jiġifieri l-affarijiet li naraw mhux kulħadd jinterprethom bl-istess mod. Kif qed jgħid Michael, m'għandix dubju illi id-deputati li se jkunu eletti għada ħadmu bis-social media u għamlu l-flyers da kol, pero il-kuntatt mal-familji jibqa' number one mode kif inti issir tafek in-nies u ssir tafhom. Il-kuntatt personali. Issa ġejjin politiċi għal elezzjoni. Mhux kulħadd taf. Ġejjin politiċi. Le politiċi ħin kollu. U dawk huma n-nies. Illi għada nibdew naraw itallaw l-eluf. Fil-fatt ikun hemm sitwazzjonijiet fejn jkollok politiċi li ma tantx jidhru fuq programmi, eċetera, ma jiġux imbuttati mill-partit tagħhom, imma mbagħad jissorprendu bl-ammont ta' voti tibda kif jista' jkun. Ovvjament issa narawha ħafna inqas għaliex ma narawx il-voti tilgħin fil-garżelli bħal għada. Titlef dik il-bażz, imma bażi u tensjoni. U anzi. Sakemm tkun inti l-ispettaturi baż. Imma kif tkun u jekk tkun mort tajjeb u jekk tkun involut. Taħdem bil-maqlub ukoll, ikollok min illi il-ħin kollu jipprometti ruħu fuq il-medja u social media taraħ kull imkien. Umbagħad ġirajni għal elezzjoni ġenerali. Umbagħad naraw li qasib isiġu eletti daw in-nies, ġifieri l-elettorat animal stramp u kważi wieħed ma jistax dak li qed jara b'mod superfiċjali eżatt jieħdu bħala fatta. Jibqa' l-aktar wieħed effettiv. Palissa qegħdin naraw fil-fatt l-ACs illi qegħdin jiftħu il-voti tal-early voting li semmejt ftit tal-ħin ilu jagħmluhom kollha direzzjoni waħda biex ikunu bil-lest tal-għada ġifieri jkollhom it-timbru iħares lejn direzzjoni waħda. Kollha jkunu ġifieri wiċċhom l-isfel. Palissa ma jarawx il-famużi voti dubjużi, ma jarawx hemm tħażżit, ġifieri palissa kif nafu ma jistgħux jittieħdu samples fil-fatt ftit li xejn qed naraw nies wara il-ħġieġ għalissa x-xogħol ikun illi jitpoċċew fil-kaxxa rispettiva idawru ir-rek u bekk tkun bil-lest għal-għada biex propju għada ma jkunx hemm telf ta' ħin u jibdew mal-ewwel dak il-proċess li naw jiġu skendu jaraw illi joħorġu l-voti. Jekk ma jimpurtax. Mindu daħħalna is-sistema elettronika, il-mod il-partiti sar għandhom problema biex jieħdu samples. Għaliex tiġi skenjata kaxxa. Qabel meta konna l-att kien isir b'mod manwali, il-pakketti bħalissa kienu jsiru pakketti ta' 50 wiċċhom l-isfel. Tajjeb ta' kull kaxxa. Mbagħad id-distret jieħdu pakket ta' 50 minn kull kaxxa. U allura hemmhekk għandek sample mifrux ma l-ewwel pakket ikunu jafu. It-tieni pakket ġifieri l-ewwel 100 ta' kull kaxxa jissiġilha. Xorta jittieħed is-sample però. Imma jekk u naħseb li dan hu l-argument tiegħi. Jekk ir-riżultat ikun qrib bejn il-partiti, sendumu biex ikolna. Ġifieri għaliex il-partiti mhux se jippronunzjaw ruhom kmini. Jekk ovvjament ikun hemm distak wiesa', allura iva jkunu jistgħu jippronunzjaw ruhom mala 10-11 ta' filgħodu, ma jekk ir-riżultat ikun bħalma kien tal-MPs, pereżempju,
Jiġifieri dakinhar beda jifluctuatja il-sample ħafna. Ħamorru fil-fatt il-counting hall naxxar fejn hemm il-kollega Ruta ma li ħattina aġġornament dwar dak li għaddej bħalissa kif qal Ben Tajjeb Hermin u anki il-kollega Pola beda il-proċess bil-mod il-mod jirranka mhux ħażin. Rut, minn fejn qiegħda inti x'qed tara bajnejk? Qed nara dak li qed tiddeskrivu intom bħalissa ġew imsejħa it-table managers l-ASEs li huma table managers li magħhom ikollhom tim ta' nies kif spjegajna 6 supervisors u 9 accounting agents illi qed jiżvujtjaw il-kaxxi ta' dawk illi ivvutaw fil-votazzjoni bikrija. Kien hemm 3 votazzjonijiet bikrija, is-sibt li għadda, it-tlieta u l-ħamis ta' dawk in-nies kollha minħabba raġuni oħra li ma setgħux jivvutaw illum, allura dawk ivvutaw. Dak li qed naraw bħalissa huwa illi infetħu il-kaxxi ta' dawn il-votazzjonijiet bikrija qed jitpoġġew f'pakketti ta' 50-50 wiċċhom l-isfel biex għada mbagħad jibda il-proċess tal-att tal-voti u dawk ikunu lesti biex jiġu miflija biex naraw jekk hemmx voti invalidi fihom, jekk hemmx voti dubjużi illi jkunu mbagħad iridu jiġu aġġudikati u mbagħad jifdal il-voti validi. Imma dawn il-kaxxi ta' din il-votazzjoni bikrija ta' dawn it-tlet ġranet li fihom saret il-votazzjoni bikrija l-kaxxi diġà kienu għaw fl-strong room inħarġu, infetħu u issa il-voti, il-polza tal-voti, il-polots tal-voti qed jitpoġġew wiċċhom l-isfel. Qed jitpoġġew wiċċhom l-isfel lesti biex imbagħad jingħaqdu mal-kumplament tal-polots l-oħra tal-votazzjoni biex jibda il-proċess tal-att tal-voti. Jibda l-ewwel b'dak li insejħulu il-wiri fejn ikollok l-ASEs li jibdew jaraw in-numru wieħed fejn mar għand liema kandidat ta' liema partit. Dak huwa il-proċess imbagħad illi jibda jsir għada fid-9 ta' filgħodu. Issa bħalissa għaddejjin bil-proċess illi qed jinfetħu il-kaxxi illi ivvutaw fihom l-ewwel nies dawk fil-votazzjoni bikrija. Nifhmu wkoll illi minn hawn u ftit ieħor jibdew ġejjin il-kaxxi minn 120 post tal-votazzjoni madwar Malta u Għawdex kollha. Fil-distretti elettorali 13 il-distrett kollox kien hemm 120 post tal-votazzjoni. Minn dawn imbagħad minn dawn il-postijiet jibdew jinġiebu il-kaxxi bil-voti hawnhekk fiċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar, fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar, fl-strong room sakemm joħorġu għaw jinkisru s-siġilli u jibdew jinħarġu il-voti biex jitnatfu mill-voti invalidi imbagħad ikollok il-proċess biex toħroġ il-kwota pereżempju għada. Meta inti jkollok il-voti validi fuq kull distrett, il-voti validi minnhom infushom in-numri ta' voti validi tista' mbagħad tinħadem is-somma illi biha trid toħroġ il-kwota li jrid jilħaq kandidat biex jiġi elett. Il-kwota toħroġ mill-voti validi illi tiġi diviża b'5 għaliex huma 5 id-deputati fuq kull distrett illi jiġu eletti u wieħed magħhom. It-tweġiba ta' dik is-somma imbagħad terġa' żid wieħed magħha. Dik hija l-kwota fuq kull distrett illi trid toħroġ mill-voti validi la nkunu nafu l-ammonti fuq kull distrett ta' voti validi x'inhuma. Naturalment qatt fadal biex naslu sem. Il-proċess bħalissa għaddejjed jirranka sew. Ġifieri l-attività hekk issa diġà qed ngħidu li hija waħda kontinwa. Għandek l-ASEs illi qegħdin fuq xogħolhom it-table managers isejħu in-nies it-tim illi għandhom magħhom fuq kull mejda biex jibdew joħorġu il-voti mill-kaxxi ta' dawk illi vvotaw fil-votazzjoni bikrija. Fimtek sew jiena illi lura lejn Gwarda Manġa. Qabel naqtaw il-kollegament, fimtek sew illi xorta waħda hija tisir jew ħajsir il-proċess illi ikun hemm pakketti ta' 50 vot.
Mela, ħanibdew hekk. Hawnhekk għandek il-kaxxi tal-nies li votaw fil-votazzjoni bikrija. Għandek ta' sibt li għadda, għandek ta' tlieta u għandek tal-ħamis. Daw qed jinħarġu. Per eżempju, qudiemi qed nara dan il-proċess jinħarġu jitpoġġew wiċċhom l-isfel fi gruppi ta' 50 u jitħallew hemmhekk. Ħadd ma jara fejn mar il-1 jew fejn mar it-2, fejn mar it-3, jekk hemmx voti invalidi, jekk hemmx voti dubjużi, dak imbagħad għal-għada. Spjegajtuha tajjeb intom ukoll. Bħalissa qed jiġu proċessati biss qed jitpoġġew wiċċhom l-isfel il-voti tal-kaxxi tal-votazzjoni bikrija, it-tlet sessjonijiet tal-votazzjoni bikrija. Irridu nżommu f'moħħna illi b'kollox se jkun hawn madwar 900 kaxxa bil-polots tal-vot fihom. Dawn ftit kollha jridu jinfetħu biex għada fid-9 anke biqbil bejn il-Kummissjoni Elettorali u bejn il-partiti jibda il-proċess tal-att tal-voti. Grazzi ħafna lilek, Ruth. Intant, inkomplu bid-diskussjoni hawnhekk. L-ewwel Glenn kien ħajsaqsi metlu qati sekonda x'ġi vera nixtieq niddiskuti hawn l-opinjoni ta' tlieta intom. Il-famuż jum ta' riflessjoni, il-bieraħ Silent Day. Mela il-mezzi ta' xandir tradizzjonali ovvjament irrispettaw il-Silent Day. Social media, ovvjament, anka kien hemm anka min għamel osservazzjonijiet u servizzi dwar da. Is-Silent Day kważi ma tistax teżisti minħabba il-mod kif is-social media jimbotta il-posts, posts li jkunu sponsored, posts li jkunu mitfuqa minuta qabel. Sa fil-verità, kemm forsi n-nies jieħdu pjaċir b'dik il-ġurnata bla politika x'wara xahar ikunu ajjew jaraw lilna l-ewwel diskussjonijiet dibattiti ma' imma il-Silent Day allura hija biss tradizzjoni illi għax hemmhekk fil-liġi għadna nsegwa fil-verità ta' min titneħħala bis-social media asli kieku trid ma tista' issolvija. Jiena naħseb illi is-Silent Day għandha tkun emendata. Llum l-ewwel li kisira liġi kien kap ta' partit. Ġifieri naħseb illi jekk ngħidu l-attivitajiet tal-massa u tal-partiti jieqfu sal-ħamis, għax inti ma tistax tikkontrolla s-social media. Għax mhijiex regolata. Ma tistax. Banda l-ora ma naqbilx ta'. Ġifieri jiena naħseb illi s-social media għandek tibqa' tħalli għaddejja għax kif tista' tikkontrolla? Tista' talla nofs Malta l-qorti. Il-fatt li inti għandek l-informazzjoni fuq is-social media għadha titla' minn ġranet ta' qabel, ma jfissirx li dak li jkun mhux qed jirrispetta il-Silent Day. Għaf sekonda dan qegħdin naraw il-kaxxi ta' Santa Lucia filmati li dan mhumiex filmati live sewwa, il-kaxxi ta' Santa Lucia li ġew issiġillati fl-10 ta' filgħaxija nifmu illi dal-proċess ġasar illi l-kaxxi ġew siġillati għaliex issa l-10:30 u allura nistennew biex malli jibdew jaslu il-kaxxi li jissara tan-naxxar ninaqdu mal-kollega tagħna Trisha Falzon tistenna l-coaches barra jew ninaqdu mal-kollega Francesca Tart li tistenna li l-kaxxi jitabbew fuq il-vapuri biex jinżlu Malta. Imma tajb li ngħidu illi damu mhux filmati live biex anke dak li jkun ma jaħsibx li kien hemm it-tardjar fil-proċess għaliex dak mhux. Skużani, Ezekiel waqaf. Jew ma importax. Naħseb li il-fatt li hemm il-liġi u tgħidilna u tigwidana li tkun hemm ġurnata ta' silenzju naħseb fil-kwiet ta' daru kulħadd kemm jista' jkun jipprova jirrispetta. Ġenwinament hekk nemmen. Issa, il-fatt li xorta jibqgħu jitilgħu informazzjoni dik hija t-teknoloġija tal-lum il-ġurnata, però aħseb wara kemm titla' iktar kif titneħħa Silent Day. Li tikkwalifika kif qed tgħid inti Hermi li jisma' flok ngħidu silent kompletament ngħidu ma u nispjegaw u nikkwalifikawha, qed nifhmek fejn titmur, però naħseb tneħħilha mis-saħħa tagħha. Imma l-problema huwa illi qed jitilgħu filmati ġodda fil-ġimgħa u s-sibt. Ġifieri mhux kwistjoni illi inti għandek filmati ġejjin mill-ħamis, il-ġimgħa u s-sibt qed jitilgħu filmati ġodda. Tajjeb, ġifieri propaganda ġdida. Hemmhekk naħseb illi għandek tħallija għax ma tistax tirregola min sa taqbad u qed nitkellmu ġifieri suppost ħadd ma jista' ġifieri anki l-popoli mhux il-politiċi biss, suppost Silent Day is Silent Day. Imma fil-każ ta' social media
ma naħsibx li nżommuha tat-television, nżommuha għall-attivitajiet tal-massa. Tikkwalifika. Naħseb illi anka min qed jismana forsi qed isaqsi għax anka forsi mhux kulħadd jaf eżatt kif in il-liġi. Imma allura hekk pereżempju l-ġimgħa ikun hemm xi ħadd jitfa' xi allegazzjoni fuq xi ħadd dik fil-farol di tkun. Le, ma mhux xorta jekk fuq social media, jiena kien hemm. Le, mis fuq social media. Ma kien hemm affarijiet illi deru fuq social media illi ma smajniex bihom qabel dal-jumej. Isma', Michael, għax inti u anki Herman tħobbuhom in-numri. Mela, mhux bħali. Id-distretti l-lum b'mod ġenerali kien hemm żieda b'mod ġenerali, ġifieri b'mod ġenerali. Rajt imqabbla ma' 5 snin ilu. Stajt tkun artifiċjali. Hija ma ħanispjega. Hemmhekk kont ġej, jiġifieri dak li jkun jgħidlek imma di kif nista' ninterpreta jien. Illi għax it-tieni distrett u aktar favur il-Labor, allura l-Labor ħarġi biżjed, u għax id-disa distrett u aktar nazzjonalist għax il-PN ħarġu t-tarifa daw il-PN. Kif tinterpreta għadi? Mela, kien hemm żieda ta' ftit iktar minn 3% fit-turnout overall. Però kellek ukoll il-fattur li kellek il-Champions League Final fis-6 ta' filgħaxija. Mela, normalment fjum il-votazzjoni. Herman, edin naraw, skużani waqqaftek, edin naraw l-ewwel kaxxi jaslu fis-sala tal-voti tan-naxxar, ma nafx ixed tismana l-kollega Trisha Falzon biex tkun anka tista' tikkummentalna dwar dak illi għaddejjek dan hux propju l-ewwel van waslu xoħrajn. Trisha, qed tismana? Iva, Paula, ma nafx jekk qed tisimgħuni intom. Nisimgħuk fidek, Trisha. Ekku, jiena bħalissa ninsab fuq barra tal-sala tal-voti fin-naxxar il-nawnek għal din l-aħħar kwarta u bdejna nistennew minn ħina liħor biex jibdew jaslu l-ewwel kaxxi tal-voti bil-voti mill-120 post tal-votazzjoni li kien hawn f'Malta u Għawdex u bħalissa qegħdin naraw propju l-ewwel kaxxa issiġillata bil-voti dan huwa l-ewwel van illi wasal b'dawn il-voti għaw il-ġurnalisti minn kmamar tal-aħbarijiet differenti u diħla issa din il-kaxxa li qed jgħidu li hija mill-imdina. U fil-fatt, anke kif qalilna Vince aktar kmini fil-kollegament, l-ewwel jaslu huma mill-lokalitajiet tal-madwar u mbagħad wieħed jantiċipa li l-aħħar li jaslu jkunu l-kaxxi minn Għawdex illi fil-fatt dawn jaslu f'Salt għaliex jinżlu flimkien fuq l-istess vapur. Għedin naraw l-ewwel van li wasal sigurta stretta fil-fatt qabel wasal dan il-van stajna anke ninnotaw lill-forzi tal-ordni li kienu qed jagħtu brief anke lill-uffiċjali, pereżempju kien hawn l-ispetturi li kienet jispjega lill-uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija biex jaraw illi dan il-proċess isir mingħajr tfixkil u taħt l-akbar anke sigurtà. Grazzi lilek, Trisha. Ta' dak il-kollegament u ħankomplu għax waqqafnik fin-nofs l-ewwel. Hermi, jiena qed ngħid. Di tal-voti fid-distretti. Mela, illum kellek żewġ affarijiet illi kienu differenti minn l-elezzjoni ta' 4 snin ilu. L-ewwel nett kellek ġurnata ta' sħana illi n-nies jista' jkun li jażlu li jmorru fil-għodu flok wara nofsinhar. U t-tieni nett kellek iċ-Champions League Final illi kontrarjament għas-soltu li ssir fid-9 ta' filgħaxija, saret fis-6. Fil-mument illi fejn soltu kien ikonna rax ta' nies biex jivvutaw qabel u wara l-quddisa. Ġifieri jiena qed nassumi illi dak ir-rax li konna msoltu imdorrijin naraw fil-ħin tal-quddies jista' jkun li ma kienx bħas-soltu għaliex qed ngħidu 3% aktar minn 10,000 ruħ. Dak li kun jgħid laburist, da jfisser li allura joma bil-nazzjonalist. Għadu kmini, jiena ovvjament irid naraw il-turnout il-lejla. Ġifieri l-ewwel indikazzjoni. X'in joħroġ is-soltu t-turnout? Qed nistennew li ma' 11 Joħroġ il-lejla stess. Joħroġ il-finali. 11 u nofs. Ġifieri iktar nagħti weight l-aħħar turnout il-finali u naraw skont id-distretti wkoll.
Però finalment, ġifieri mbaċ fihom il-kaxxi u vera. Ekku, għadu kmini. Għadu kmini. U għet jgħajtu kol li anka kienem minna ħareċ daw il-grafs illum xie gazzetti u kol xie portals illi fil-waqt li huwa iktar mill-aħħar elezzjoni xorta storika huwa inqas minn dak l-ammont li storikament konna naraw. Pero għadu kmini u kif għal-ħer minn hemm dawk iż-żewġ fatturi u kol jiena naħseb illi nispekulaw nkunu għedin jekk ngħidu daw sejrin lem jew lawn. Suqli. Ezekiel, mela, għax int l-ewwel il-Partit Laburista dejjem qisu l-underdog. U min qed jisma'na jgħid kif jista' jkun partit fil-gvern ikun l-underdog. Għaliex l-underdog? Ir-raġuni hija li propju li qatt ma saret fl-istorja li jkollok gvern li jirbaħ 4 darbiet wara xulxin. Qatt ma kellna elezzjoni li kienet daqshekk fis-sens qasira u ġiet diskussa biss l-items u policies fejn litteralment policy ma policy tikkumpara li ma gvern ser jagħti l-iktar. Nista' ngħid jien żmien niftakar u mill-istudjajt u riċerkajt qabel ma ġejt hawnhekk ma niftakar l-ebda elezzjoni u ma rajt ma kkumparajt ebda elezzjoni bdejt nara mill-2013 il qudiem biex nirriċerka u nara ftit kien jiġri mill-partiti qabel. U anke minħabba l-fatt illi il-Partit Nazzjonalista jidher li rnexxielu jimmobilizza ħafna nies din id-darba, jirnexxielu jimmobilizza u joħroġ ħafna nies li jinvotaw. Issa fejn ħajjivvotaw wieħed ma jafx. Pero rnexxielu jimbotta u joħroġ ħafna nies. Ġifieri, let's tread with caution. Ma jfissirx li għax il-Partit Laburista, il-Moviment Laburista rebaħ f'elezzjonijiet ta' qabel u verbaħ b'distakk ikbar ifisser li ħadd kull l-istess. Sal-aħħar illum jidilli bdejt nara fuq il-medja soċjali wkoll li bdew jikdbu u bdew jitbagħtu xi messaġġi wkoll li qiegħda viċin qed jgħidu min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. U bdew u għajmu iktar in-nies. Mill-banda l-oħra, il-Partit Laburista beda jinnota li kien hemm ċertu element ta' laid back, u iva s-samur nimvota, u iva s-samur nimvota. Daw ma' affarijiet mekkaniżmi li naraw is-surveys, naħsbu li jista' survey, speċjalment Vincent Marmara, naraw il-survey ta' Vincent Marmara, ngħidu mela dar is-survey s-soldu dejjem ikun tajjeb mela tajjeb żgur. Qed nitkellmu fuq 30 persuna li għadhom indeċiżi. U 30,000 persuna li għadhom indeċiżi, skużawni, nsejt 3 zeros wara. Darba kienet it-talmet qalt li 0 jott f'numru għattila lej, palek. 30,000 wara l-konta. U 25,000 persuna li ħadd ivvota l-ewwel darba. Ġifieri qed ngħidu 55,000, approximately 55,000, li daw jistgħu they make kif jgħidu l-Ingliż, they make or break an election. Jiġifieri kemm tista' tagħmel surveys, kemm tista' tagħmel numri. Għalhekk qed ngħid il-Partit Laburista huwa underdog f'din is-sitwazzjoni għaliex mod kienet diffiċli. Mod loġiku mhux il-partit fl-oppożizzjoni jkun l-underdog. Skont infiet taraħħa, hawnhekk x'għan niddiskutu, hawnhekk qed niddiskutu min kellu l-diskrezzjoni li jsejjaħ elezzjoni, min kellu s-saħħa li pjana li jew qed nitkellmu fuq mill-lat kollu li kellu fi 33 ġurnata li lu jipprepara liha min irnexxielu jimmobilizza, min ressa, min qed joħodha ftit iktar. Tinsiex, inti għandek gvern Laburista, it-tielet darba r-raba darba, ikollok ftit love you, don't take it for granted, mill-aspett li ieħor għandek mexxej ġdid li kellu partit ifframmentat tipprova jarjaqat il-partit għadu qed tipprova jsib saqajja f'daqqa sab elezzjoni qudiemu qed jipprova jsejħ in-nies għandu dak l-istint in-nifs ta' iktar wieħed żagħżugħ. Ma kienx faċli għalhekk qed ngħidu illi il-Partit Laburista huwa sostanzjalment underdog. Huwa diffiċli inti, ġifieri qatt ma ġrat illi jkollok partit li jirbaħ elezzjoni. Ġifieri meta anki naraw x'ġara qabel l-2008, meta il-Partit Nazzjonalista rebaħ it-tielet elezzjoni, 400 voti. Tajjeb, ġifieri jekk ħada jirbaħ il-Partit Laburista hija bli ma marġinija hija storika, għaliex tebda partit qatt m'għamilha. Naħseb li ma semmejniex ukoll avolja minn ġenerali naqbel ma li qed ngħidu li l-partit fil-gvern ikollu dik li Alfred Sand darba sejjaħ il-power of incumbency. Jiġifieri għandu l-apparat. Alfred Sand sejjaħ dik x'anka ngħidha ħafna dik. Alfred Sand mhux uvvinta, ma popolarizza u kienet jirreferi għall-gvern ta' Gonzi dak iż-żmien. Il-partit fil-gvern dejjem għandu l-apparat tal-istat, għandu timelines, għandu l-iskadenzi, daw kollha favuri, ħa ngħiduha kif inhi. Però illi hemm ukoll il-fatigu, jiġifieri li inti tlet elezzjonijiet wara xulxin. Is-suq qabel konna ngħidu f'Malta
ħafna analisti kienu jgħidu li b'mod naturali gvern isu jdu ma' xar snin. Hekk konna ngħidu. Naħseb hemm argumenti favur u kontra, għandek il-power of incumbency, però għandek il-fatiga, għandek il-fatt li għandek mexxej ġdid fil-Partit Nazzjonalista li għall-ewwel darba f'ħafna snin jirnexxielu jaqgħad. Għamel il-mirakli. Kellek jiġifieri kważi kannibalizmu fil-Partit Nazzjonalista għaddej kulħadd kontra xulxin. Jiġifieri għandek ħafna fatturi, ma ngħidx li hemm fattur wieħed jiena. U anke hemm għaġa tara logħba futbol, semmi għandek xalfejn tifhem fil-futbol dina, u tara 5-0. Ikollok tim tal-futbol tirbaħ 5-0. Anke mrid iżomma dak it-tim kif jiskurjaw wieħed it-tim in-naħa l-oħra, isu ġo fih interament jgħidejja. Skurja go. Aħseb wara meta għandek l-elezzjoni bħal di fejn tara n-nies qed jimmobilizzaw in-nies, għandek in-new voters ta' 16 sena li qed jivvutaw għall-ewwel darba u għandek mexxej b'xenarju ġdid li għadu kif ġej minn rebħa u ta' mexxej. Bla li nistgħu ngħidu l-entużjażmu li kien hemm il-Luxor Ground l-aħħar darba li raħ il-Partit Nazzjonalista kien fl-2003. Sakemm qegħdin tiddiskutu qegħdin naraw anke l-filmati ta' aktar coaches jaslu iktar kaxxi jinżlu fil-fatt huwa mistenni li jkun hemm madwar 900 kaxxa illi ħatasal. L-ewwel wasal l-ewwel kaxxa kif qaltilna Trisha waqt il-kollegament wasal mill-Imdina. Inta tovjax għax li żar lokalità. Ġifieri m'għandix qasam id-distanza, għax traffiku dar ħisgur li m'hemmx, id-distanza mhux. Għax inti mela l-Imdina għandek kaxxa waħda. Najjeb, u allura kull ma jrid is-siġil ta' dik il-kaxxa waħda tidħilha fil-minibus u titlaq. Jekk inti għalkemm qiegħda n-naxxar iridu jiġu siġillati il-kaxxi kollha qabel jitilgħu, ġifieri n-naxxar mhux se jkun. Probabbilment next one tkun minn xi ħallija. jew fraħal żejt. Fatta nipprovaw anka ninaqdu mal-kollega Trisha Falzon sabiex għaliex hi tista' tgħidilna li ma kaxxi waslu jew le aħna minn hawnhekk ma nkunux nafu lim lokalitajiet għalqu u ġew. Mistoqsija oħra li għandi tagħkom ovvjament il-proċess tagħna għalkemm l-att tal-voti sar wieħed elettroniku, forsi kif edna neħħa dak l-eċitament tas-sala, imma ovvjament sar il-proċess ħafna iktar effiċjenti fl-att tal-voti. Viva! Li tara n-nies mal-perspect. In-nies xorta tarhom mal-perspect issa huma jaqilbu l-voti biex jaraw id-dipjużi jew le. Imma l-isbaħ ħaġa tkun kandidat li mor tajjeb ovvjament tara l-garżella tiegħek tintela u għal waħda għandek waħda, tnejn, tlieta u dak tneħħa. Berix morna sistema elettronika u hekk jitlob l-avvanz teknoloġiku. Imma il-proċess ta' qabel għadu wieħed manwali. Ġifieri li tmur tivvota u nqelbu l-pitazz, nimmarkaw bil-bajro li ġie dak li jkun jivvota, tibda tgħid imma jiena da fis-sena 2026 qed nimmarkaw bil-bajro min ġie jivvota jew mille. Ma nafx hemm xi tip ta' impediment bil-lapes, ma nafx hemm xi tip ta' għandkom raġun, hemm xi tip ta' impediment. Tlu ħares lejha kien bil-beritta, tlu ħares lejha li jkun ġiġ ta' wara jivvota u kien jisibu lil nifsu maqtuħ. Qasbis qed insaqsi għal xi il-vot ma nivvotawx elettronikament, għax hemmhekk qed iddaħħal sfida oħra ta' min forsi ma jħossux komdu bit-teknoloġija l-lapes ħafna iktar faċli. Imma li lanqas ikollna telita min ġi jivvota jew le b'mod elettroniku, kieku ġanna turnout. Jien nissospetta li m'għandniex dis-sistema għax għandna xort il-partiti jaqblu bejnhom fuq ir-riżultat finali. Naħseb wara fuq sistema waħda. Għaliex ma taqbilx fuq għadi. Ġili jkun hemm min jgħid u jkun żbaljat min jgħidek illi huwa faċli li tbaba sota tant hemm skrutinju tal-rappreżentanti tal-partiti, tal-electoral committee. Dak huwa vantaġġ. U di aħna vantaġġ tibqa' manwali għax biex ninsel. Vantaġġ li huwa issa mod diġitali jistax ikun hemm daqshekk skrutinju ma nafx. Qasib taw Maltin li xi barra. Is-sistema kif inhi f'Malta tant hija skrutinizzata. U dieta min jgħidu għax ġili noqogħdu nsemmu aġenziji barranin li jiskrutinizzaw l-elezzjoni f'Malta. Malta fejn jiġi dan il-perżeppjuna nikkwota l-Varieties of Democracy li hija aġenzija internazzjonali għandha 3000 country expert jaraw l-elezzjoni. Malta ġib marki għoljien f'dil ħaġa għax għandek skrutinju kbir. Verament diffiċli kważi impossibbli illi inti kollok dbabis fil-kaxxi tal-vot. Ma nismaw għadejt l-allegazzjoni li babas li hemm. Inti għandek erba' bin-nies. Min idem jagħmel timbru, li idem jagħmel ieħor, li ieħor iċċekkja. Apparti tal-partit għandek tal-Electoral Commission ġieli jkollok tal-partit iż-żgħar u tal-partit iż-żgħar mhux għax
u ma sklużi għax m'għandhomx forsi biżejjed nies. Riżorsi. Riżorsi, eżatt. Jiena naħseb li l-iktar forsi jagħmel sens li nibdew niddiskutu għal xiex qed noħorġu l-voting document, ma nivvotawx bil-karta tal-identità. Jiena għassem ma wasal. U l-witta ġiba hija sempliċi. Ir-raġuni hija illi Mhux kull min għandu karta l-identità jista' le, mhux hekk. Il-partiti ma qablux illi fil-fatt il-printing tal-voting document isir taħt is-sorveljenza tal-partiti. Ma id-kart, dokument uffiċjali. Imma dokument uffiċjali hemm partit illi qed jgħid isma' dan la mhuwiex taħt l-Electoral Commission, tajjeb jien ma nistax niskrutinizza min qed jieħu ID cards f'Malta. Tajjeb ġifieri Identità tal-ID cards li huwa ma jreġix dak l-argument frankament Lixiex. Illi per eżempju il-kommissjoni oħra jaqa' taħt l-Electoral Commission li hija l-awtorità. Imma mintu sar taħt l-identità ID Malta l-identità l-Aġenzija. L-Electoral Commission m'għandix aċċess għal x'inhu jiġri fil-ID cards. Suppost kien hemm komunikazzjoni bejnietom, però ġieli kien hemm żbilanċ ta' mal-partiti m'għandhomx aċċess fil-waqt li għandhom aċċess għal-files kollha tal-Electoral Commission. Għax għandhom fil-kummissjoni għandhom il-membri tagħhom. Fajdi fil-identità m'għandhomx. Ma mill-aspett li jorru mbagħad ikollok sitwazzjoni fejn l-ID card ġiet irtirata u xorta jinħareġ l-electoral vote. Ġieli kien hemm dawk l-iżbilanċi, ġifieri minn aspett kien hemm każijiet fejn mbagħad isiru jafu iktar tard later in the day. Ikun bniedem interdettjat se tgħid. Pereżempju jkun hawn l-bniedem interdettjat u għadu ma waslitx għand l-Electoral Commission u tasal numri żgħar, one-offs, però ma nafx minnkom jekk tkunu xanka tafu da kif tajtna raġuni inti tal xiex għandna dokument tal-vot. Ir-raġuni għal xiex ma timmarkax bniedem biex jivvota jew le mhijiex elettronika, hemm xi tip ta' reżistenza mill-partiti wkoll. Imma x'benefiċċju hemm minn nerġa' nirrepeti dak il-pitat li timmarkaħ bil-bajro li bniedem ġie jivvota jew le. M'hemmx bil-iskrutinju. Ma nafx tistaqsi forsi ħelmen ikun parti imma dik kwistjoni oħra. Dik kwistjoni ikbar biex tivvota jekk elek timmarka. Trust, il-problema hija il-żewġ partiti. Trastu, fiduċja. Jien naf kif jaħdmu żewġ partiti. Għandek idea, dejjem jassumu illi ħawaqfuk, Hermin, għax ħammurru mal-kollega Trisha Falzone, nisab propju barra counting call. Trisha, li mkaxxi waslu sissa, x'għandna kurżità. Ekku, mela, fl-ewwel kollegament wasal van b'kaxxa bil-voti mill-imdina, sa dan it-tant waslu diversi coaches f'daqqa, waslu il-coaches tal-Gargur ukoll in-Naxxar, il-Belt, din li għadha kemm telqet issa kienet qed ħodt warajja, kienet il-coach bil-kaxxi tal-voti mill-Liklin u n-naħa l-oħra warajja hemm coach oħra li għadha kif waslet hija tal-Liklin ukoll. Kif edna qabel hawn sigurta stretta u anki koordinazzjoni sieħa minnaħa tal-uffiċjali tal-Pulizija. Interessanti wkoll li għall-ewwel darba kif anki spjegalna Vince fil-kollegament qed jintuża wkoll drone tal-Pulizija biex ikun jista' jara r-rotta li qed jiġu fiha il-coaches minn ħina l-ieħor. Kif qegħdin taraw fl-istampa bħalissa qed jaslu coaches waħda wara l-ieħor vannijiet differenti. Per eżempju, issa kemm wasal van bil-kaxxi tal-voti mill-lokalità ta' Baħar Iċċaq. Ovvjament, inħeġġitkom tibqgħu issegwu biex inkomplu naġġornaw b'dak li qed jiġri hawnhekk fuq barra tal-sala tal-voti fin-Naxxar. Mela, minn Trisha, grazzi hemmhekk il-kollega Trisha Falzone, ħammorru kollegament ma' Francesca Attart illi ħattina aġġornament mill-ports tal-Imġar. Naħseb waslu sabiex il-kaxxi ta' Għawdex jinżlu Malta bil-vapur. Francesca.
Inselmilkom Glenn u Paula mill-Port tal-Imġar Fawdex. Uffiċjalment il-postijiet tal-votazzjoni huma magħluqa u issa ma fadal xejn ħlief li nistennew il-kaxxi kollha jaslu hawnhekk sabiex jibdew il-vjaġġ lejn il-kumpless tal-att tal-voti fin-Naxxar. Dan huwa mument sensittiv fil-proċess elettorali. Qegħdin naraw moviment kontinwu ta' vetturi, membri tal-pulizija, uffiċjali elettorali u anke persuni li huma involuti fil-proċess loġistiku sabiex jassiguraw li kull kaxxa tasal taħt sorveljanza stretta u mingħajr dewmien. Ħalli għada mbagħad jibdew jingħaddu l-voti. Il-kaxxi kollha naturalment iridu jkunu issiġillati u jibqgħu hekk sa għada filgħodu. Tajjeb li nfakru li l-kaxxi qegħdin jinġabru bi 13 il-distrett li fih 16 il-lokalità u jridu jaslu kollha qabel jitabgħu fuq il-vapur u jibdew il-vjaġġ tagħhom qiegħed jintuża il-vapur Gawdos. Hawnhekk ħanalaq dan il-kollegament tiegħi u ngħaddi lura l-linja lilkom. Grazzi hemmhekk il-kollega Francesca Tartu kif taraw qed ikomplu jaslu iktar kaxxi fil-counting hall ta' Naxxar qed naraw dan il-filmat mill-ajru tal-Xara Banks li ikomplu jaslu fil-counting hall ta' Naxxar fejn jistennewhom hemm l-AECs li għandhom lejl waqt li għandna nkunu qed nistrieħu minn hawn ftit ħin ieħor dawn in-nies ħajkunu qegħdin jaraw il-voti u jiftħu l-kaxxi sabiex jeqilbuhom rashom l-isfel kif rajtu fil-proċess. Fil-fatt anka kif spjegajna fis-servizzi ta' l-ewwel sija ta' dan il-programm meta jaslu dawn il-kaxxi jiddaħlu f'sala apposta li tkun armata, ikun hemm madwar 30 mejda bl-uffiċjali tal-Kummissjoni Elettorali li ikunu qegħdin jistennew il-wasra tal-assistenti kummissjonarji mill-iskejjel bil-kaxxi u d-dokumentazzjoni relatata ma' dawk il-kaxxi. Hemmhekk jibda il-proċess ta' rikonċiljazzjoni fejn wieħed jara kemm kien hemm voti fil-bidu tal-ġurnata, kemm intużaw voti matul il-ġurnata, kemm ġew ikkanċellati u xbaqa il-bilanċ. Il-bilanċ jaraw li ovvjament il-bilanċ jaqbel mal-voti mitfuqa fil-kaxxa u meta ikun hemm qbil dwar dan l-aspett il-kaxxa tiddaħħal fis-sala tal-voti fejn titqiegħed f'open strong room. Hija kamra sorveljata illi fiha id-900 kaxxa illi jaslu ftit matul il-lejl jitpoġġew hemmhekk u jibdew jinfetħu mal-lejl biex imbagħad jibda l-proċess li spjegajna li ġa qed isir għal voti illi daħlu bl-early voting. Ovvjament, daw bħallum il-nies li joxew jaraw il-proċess elettorali ikunu għedin isegwu u jfittxu dawn il-filmati għaliex 5 snin wara 50 elezzjoni u wara oħra naraw propju kif il-liġi u r-regoli tal-karta isiru realtà bl-iktar mod eżatt u metikolus b'ħafna pjanar illi jkun sar qabel. Michael, ħanieħdok pass lura fuq dawn l-Birkin Service. Mela, jiena segwejtkom lilek u l-Herman. U bdejtu tajdu li jisba' darba nqisha xejra konsistenti li l-Partit Laburista għandu vantaġġ ta' 30,000 fuq il-Partit Nazzjonalista anki jekk tqis dawk il-voti indeċiżi. Ma tħossukomx illi rriskjajtu żejjed titkellmu b'daqshekk kważi ċertezza meta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew illi hija annimal differenti is-surveys qishom ma kienux korretti? Jiena ma rajtx li s-surveys ma kienux korretti. Qabel xejn fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kellek l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali wkoll illi il-gap kien viċin ħafna is-surveys li kienu jagħmlu campaigns marmara, però anke wkoll Times of Malta, Malta Today, etc. Fl-elezzjonijiet Ewropej kif anke spjegajna f'daw il-programmi, dak huwa hija elezzjoni differenti fejn il-votant isu lest li jirriskja iktar. U kien hemm ċertu fatturi, kellek fatturi li għaddejn fil-kontroversja politika ta' dak iż-żmien fl-aħħar ġranet, etc. Issa survey bħalma dejjem ngħidu, survey mhuwiex xi bakket ta' maġika jew xi profezija ta' xi profeta. Daka forsi jekk hawn minnu profeta nħallu lilu jgħid li hu profet. Survey huwa snapshot xjentifiku ta' dak il-mument. U għal-aħjar stampa li jista' jkollok meta inti ssaqsi n-nies lil min ħajvvotaw. Issa survey għandu l-margin of error, għandu il-votanti indeċiżi u kemm Herman, kemm jien, kemm Vince Marmara u anke Mirkos konna erba' fil-programm. Din il-ħaġa enfasizzajniha li dan huwa snapshot
u għal-aħjar ritratt li jista' jkollok ta' dak li qed jgħidulek in-nies. Mhuwiex profezija tal-aħħar tad-dinja jew ta' xi bidu ġdid, dik nħallu għal ħadd ieħor. Maħniex daqshekk bravi aħna li qisu lil nfusna profeti, però jekk inti tagħmel survey u għandek kampjun, dal-kampjun il-mod kif isir is-survey da ma vvintax Vince Marmara jew il-Times of Malta jew il-Malta Today, da għandek standards ta' xjenza soċjali li jintużaw fid-dinja kollha, għandhom il-vantaġġi li bħala snapshot jistgħu jgħidulek f'dak il-mument in-nies x'qegħdin jgħidulek, però għandhom ukoll hemm ftit kritika fihom, però huwa l-aħjar ritratt, mhux ritratt perfett. Jekk temmen li jgħidulek in-nies. Ovvjament. Emmek Għaxdiki. L-element, mela, etlek għax fis-servej tal-Parlament Ewropew, id-distak kien qed jimmarka li kien 20,000 u iktar, imma ġiet 8,000. Parlament Ewropew titkellem. Mhux biex narġa' waqaf il-Hermen, ta' ġien f'Hermen, imma narġa' nagħmel kollegament ma' Trisha. Skużani, Hermen dejjem inti tinserta. Ninaqdu niddefendi ħin stess tinkwetax. Mela ninaqdu f'kollegament dirett ma' Trisha għandi iktar aġġornamenti għalina. Trisha fidejk. Ekku Paula minn ħina l-oħra din jaslu aktar vannijiet u aktar coaches, ovvjament fl-ewwel kollegament kien għadu kemm wasal l-ewwel van, issa iktar ma jgħaddi l-ħin iktar qegħdin jaslu kaxxi tal-voti is-siġilati tajjeb illi infakru wkoll li kull kaxxa titwassal mill-assistenti kummissarji elettorali illi kienu fl-istess kamra matul il-ġurnata waqt il-votazzjoni. Biex nagħti forsi ftit rendi kont tal-coaches illi waslu sa issa f'dak li għandu x'aqsam ma' lokalitajiet bdejna bl-Imdina. Imbagħad ġew coaches bil-voti mill-Gargur, minn Naxxar, mill-Belt, mill-Klin, minn Baħar iċ-Ċaq, mill-Imsida, mill-Ħamrun, issa waslu minn Birkirkara u anki ta' Xbiex eżatt qabel tħallna l dan il-kollegament. Issa b'mod dirett dawn li qed jaslu issa jidru qudiemna il-coaches bil-kaxxi tal-voti mill-Mosta ukoll. Ovvjament hemm lokalitajiet li jkollhom inqas kaxxi skont il-kobor tal-post, hemm lokalitajiet li jkollhom ħafna iktar. Allura minn ħina li ieħor nibqgħu insegwu lokalitajiet li qed jaslu naġġornaw ukoll skont il-ħin qed naraw ukoll coach qudiemi daħlet issa il-fgura għaw koordinazzjoni tajba ħafna tajjeb li ngħidu għaliex qed jipparkjaw ħdej xulxin iniżlu il-kaxxi flimkien anki mal-assistenti kummissarji elettorali għaw preżenti l-forzi tal-ordni li nataw brief ukoll ta' kif għandu jitmexxa l-proċess hawnhekk inħoloq isu kurutur fejn hawn il-ġurnalisti minn kmamar tal-aħbarijiet differenti jidħlu fuq ġewwa anki jibda l-proċess ta' rikonċiljazzjoni. Għana nkomplu naġġornawkom minn hawnhekk minn Naxxar b'dak li jkun qed jiġri. Skużani għal ma darba, intom Issa jew għax l-iktar wieħed li qed jitkellem. Jew ma li jitkellem id-direzzjoni ta' jidinna hemm kollegament ma nafx li. Surveys, mela, aħna kif qal tajjeb Mike, tajna ħafna weight dawk in-nies li qalu indeċiżi. Tajjeb, il għaliex l-esperjenza ta' 2024 u rietna li dawk l-indeċiżi baqgħu all over the place. Issa. Il-surveys ta' 2024 kellek żewġ elezzjonijiet. Kellek tal-Parlament Ewropew fejn il-Partit Laburista raba madwar 8,000. U kellek l-elezzjoni ta' Kunsill Lokali illi il-Partit Laburista rebaħ b'22,000. Ġifieri, diffiċli tajt dakinhar illi fallew il-surveys. Illa għaliex inti kif fl-istess ġurnata kellek żewġ riżultati differenti fl-istess ġurnata. Imma s-surveys dew jgħidu li anki fil-Parlament Ewropew ħajkun hemm distak 20,000 mill-inqas. Mela. Fil-Parlament Ewropew. Jiena niftakar jekk in-nies kienu qed jgħidu il-mistoqsija tas-survey kienx il-min se tivvota f'din l-elezzjoni jekk hux PN, PL jew il-ħadd ieħor. U allura hemmhekk skont kif saret il-mistoqsija jiena onestament ma niftakarx, imma li naf żgur huwa li dakinhar kellek żewġ elezzjonijiet b'riżultati differenti. Tajjeb, jiġifieri. Ejn nitkellmu fuq is-surveys u din l-elezzjoni. Jiena din l-elezzjoni kelli żewġ realtajiet. Dik il-verità illi kellek
ix-xjenza, is-surveys qed jgħidulna mod, però dik iċ-ċank ta' nies li huma ndeċiżi kienet kbira. On the ground, tajjeb, ma kontx tħoss illi hemm dik il-maġġoranza illi qiegħda tiġi indikata fis-surveys u nifhem għaliex kif qal tajjeb Eżekjel, inti għandek il-Alex Borg illi għadu żagħżugħ għat il-partit in record time da. Dana f'xahrejn ġabar il-kor kollu unheard of illi wara elezzjoni ta' kap ta' partit 50 ġimgħat tiġbor il-kulħadd. Dan għamel il-mirakli. Sorry ħawafek. Ġabar il-kor. Il-kor. Allora taqblu kemm inusija allura. Imma sorry mhux. Bernard Grek, Adrian Delija. Mela ħanajdlek, il-ċirkustanzi ta' kif laħaq Bernard Grek u kif laħaq Adrian Delija, il-Partit Nazzjonalista sa' diskussjoni għal darbohra mhux għallum. Il-Partit Nazzjonalista kellu beda bil-problemi mill-2004 ta' mhux issa, jiġifieri il-Partit Nazzjonalista beda jitlef l-appoġġ tiegħu u għalhekk qed jiena illi fil-Luxol Ground nhar il-ħamis, tajjeb, l-entużjażmu, il-crowd li kien hemm kienet tixbaħ ta' 2003. Kienu ilhom minn dakinhar il-Partit Nazzjonalista ma jkollha crowd entużjasta b'dik il-partiċipazzjoni ta' nies. Bħalma kellhom il-Luxol. Tajjeb ngħidu dik kienet elezzjoni tal-Unjoni Ewropea. Kien isu għan. Mhux hekk. Il-PNR tiegħu jitla fil-gvern illum. Dakinhar jiżlu l-Ewropa. Ma jien qed ngħid illi il-partitarji nazzjonalisti ġew mobilizzati. Da survey dawn it-turnouts mhux uffiċjali qed ngħidu jidher li kellna żieda fit-turnout, dan huma nies illi probabbilment huma nazzjonalisti li d-darba l-oħra ma vvutawx u issa qed jerġgħu lura fid-dar tagħhom. Tajjeb u jiena ma naħsibx illi ħanaraw inkun vera sorpriż jien illi naraw maġġoranzi kbar. Is-service jiena ma tantx segwejthom għaliex minni ma tantx inħobb nafda s-service jiena xettikament, sidisna fl-hemm ix-xjenza warajha, imma frankament ix-xjenza bbażata fuq dak li jirrispondu n-nies u jekk in-nies jogħġobhom jitmejlu b'min qed iċempilhom u jdejjaqhom darbtej kuljum, frankament is-service ma jkunux ċari. Imma għall-argumenti li s-service ovvjament huma xjentifiċi u ma rridx intellef l-ebda mertu minnhom. Il-partit iż-żgħar u għamilt tul il-kampanja provajt insemmi ħafna il-partiti iż-żgħar għaliex social media rajnihom jimmobilizzaw aħjar minn żmien preċedenti. Ovvjament is-social media jtik sa ċertu punt level playing field fejn il-messaġġ tiegħek jasal mingħajr ma toqgħod tistenna l-istedina ta' dak li jkun biex twassal il-messaġġ tiegħek. Is-surveys urew xi tip ta' ċaqliqa inkoraġġanti favur il-partiti iż-żgħar jew negliġibbli tantu hekk li ħadd minnkom ma semmihom f'dissija kemm inna niddiskutu s-surveys qalu Michael. Inti għandek il-marġin Met inti għandek kampjun ta' nies li x'inhu. Il-marġin of error jiġifieri, inti meta għandek riżultat jista' jkun li jkollu ċertu jisgarra u kull meta jkun hemm survey jew ta' Vince Marmara jew ta' Times of Malta jew tal-Malta Today dejjem jikdbuha dik, jiġifieri tista' tagħmel plus jew minus. Issa, meta inti għandek kampjun ta' nies illi qed issaqsihom il-minħaj jivvotaw u għandek pereżempju erba' jgħidulek ħan nivvota IDPD, erba' tngħidu minn 600 pereżempju, u mbagħad f'ta' wara jkun hemm 5 li jgħidulek IDPD. Tant huma numri żgħar daw, illi il-margin of error għall-partiti żgħar jgħod iktar. Issa min-naħa l-oħra, il-partiti żgħar forsi kellhom impatt Herman semma l-elezzjoni il-meeting tal-Luxol. Fil-meeting tal-Luxol fl-2003, Edifen Akadami, hemmhekk qalilhom. Anki nhar ħamis. Eżatt, għallilhom ta' sperimentawx bil-vot, jiġifieri tivvotawx lill-partiti żgħar. Edifen Akadami meta konna diħlin fl-Unjoni Ewropea. Alex Borg għala nhar il-ħamis ukoll issa jiena ma naħsebx li qala bla doċċ jew b'kombinazzjoni, naħseb qala b'mod strateġiku. Għax
Arnold Cassola, kif qal tajjeb ħafna il-kollega James Dabono fil-Malta Today, Arnold Cassola u l-Momentum isom donnu kienu qed japprovaw jappellaw għal dawk li hawn min isejħlhom il-Pale Blue Voters. L-ADPD minkejja li apparti tax-xellu. Pale Blue Voters. Pale Blue Voters jiġifieri votanti Mux nazjonalisti ħodwar bil-Malti, nazjonalisti ċari. Moderati. Moderati. Nazjonalisti li ma jdejqux jiswiċċaw. Fil-fatt naraw li l-Momentum kienet jitkellmu ħafna fuq il-governanza, forsi kien iktar mill-PN, darba li tkellmu fuq il-governanza. L-ADPD minkejja li apparti fuq in-naħa tax-xelluk u tradizzjonalment u anke fl-Unjoni Ewropea naraw li s-Soċjal-Demokratiċi u l-ħodor kemm il-darba jaħdmu fl-imkien. Koalizzjonijiet. F'Malta l-istorja ma turix hekk. F'Malta turi li l-ADPD għal xi li qabel kienet AD għal xi raġuni tattira nies li forsi huma iktar viċin il-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri għalhekk Alex Borg mhux f'kombinazzjoni għal lin-nies biex ma tesperimentaw u kienet l-istess ħaġa li qal Edifen Akadami fl-2003. Issa ħajkunu eletti l-partit iż-żgħar, jiena naħseb li huwa diffiċli ħafna illi jkunu eletti, però jiena nemmen u jiena kont nimmili ta' f'partit żgħar illi l-partit iż-żgħar għandhom impatt, forsi illi mhux dejjem napprezzaw, għandhom impatt iktar kulturali fil-xena politika, illi ċertu diskors ikunu l-partiti żgħar illi daħlu. Pereżempju meta tkellmu fuq id-drittijiet tal-LGBTIQ, vera kien il-Partit Laburista li jagħmel bidliet storiċi u vera ġabna l-qoddim fid-drittijiet ċivili f'dak il-qasam, però lejdi kienet diġà titkellem dwarhom. Id-divorzju l-istess, ċertu issues oħra, l-ambjent. Però Michael. Jiġifieri biex naraq fuq di, il-partit iż-żgħar għandhom impatt li forsi ma stax tkejlu bin-numri, naħseb diffiċli biex jidhirgħu. Il-kuxjenza. Però għandhom impatt li huwa iktar long term fl-opinjoni tiegħi. Fl-2003 imma Edifen Akadami kien fil-gvern. Allora wieħed jassumi illi il-partit iż-żgħar ħajnaqru mill-voti tal-partit fil-gvern għaliex inti forsi ma tkunx komdu bil-partit fil-gvern imma ma tasalx teqleb il-vot għan-naħa l-oħra. Alex Borg qiegħed fl-oppożizzjoni. Imma naħseb il-kalkolu li għamel Alex Borg issa jien m'iniex qed moħħuġ ma nafx kalkolu kienet jagħmel, imma nassumi minn barra illi hu kienet jgħid hemm dan id-distak bejn il-Labour Party u l-Partit Nazzjonalista u jekk daw tal-partit iż-żgħar il-votanti nikkonvinċuhom illi flok jivvotaw il-partit żgħar u jridu l-bidla jivvotaw PN, joddu. Issa, matematikament, hemm loġika f'dak l-argument, però naħseb taqaf hemm il-loġika, għax ħafna nies jivvotaw il-partiti żgħar, għax ma jridux, jew ma jridux partit kbir, jew għax ideoloġikament huma green, per eżempju. Jiġifieri diffiċli ħafna li inti taqbad u tgħoddhom daw in-nies b'dik il-loġika. Matematikament tista', imma emozzjonalment u l-emozzjoni hija importanti ħafna fil-politika. U politikament ma tistax taqbad un-nies tassum li daw ħajvvotaw lilek. Michael semma l-issues ta' korruzzjoni u governanza, eċetera. Iżda qabel insaqsik fuqha ħammorru għawdex fejn hemm il-kollega Francesca Tart illi ħataġġornana dwar l-aħħar żviluppi li tiseħħu mill-Port tal-Imġar. Francesca nsellimlek. Inselmilkom Glenn u Paula għal darbohra mill-Port tal-Imġar Għawdex fejn propju f'dawn il-momenti qegħdin jaslu l-ewwel kaxxi tal-voti minn Għawdex. Waslu s'issa 3 coaches, waħda mill-lokalità tal-Qala u 2 oħra mix-Xewkija. U propju bħalissa qiegħda nara li neżlin daqs 6 coaches oħra li għaddi ma nistax naqra mill-liema lokalità huma, però fadal coaches jaslu għaliex b'kollox f'dan it-13 il-distrett hawn 16 il-lokalità. Bdew jaslu għal ħabta tal-11 u 5 iżda lissa għadha ma telet l-ebda waħda minnhom fuq il-vapur għaliex kif spjegajtilkom l-ewwel il-kaxxi jridu jaslu kollha sabiex imbagħad jittelgħu f'darba fuq il-vapur u jagħmlu vjaġġ wieħed fuq il-Gawdos. Aħna min-naħa tagħna ħanalqu dan il-kollegament hawnhekk. Nirringrazzjakom ħafna talli ingħaqadtu magħna u ngħaddi lura il-linja lilkom. Grazzi hemmhekk lill-kollega Francesca Tart li tat l-aħħar toma biex ngħidu hekk fil-Port tal-Imġar fl-Imġar Għawdex qabel jaqsmu fliegu il-kaxxi tal-voti ta' Għawdex. Hemmhekk qegħdin naraw anke coach wara ieħor lesti biex jidħlu. Mis-sen trafikta. Dik hija triq illi propju nfetħet ftit tal-ġimgħa ilu, ġifieri di mhijiex ir-rotta normali li wieħed jara l-counting wara dik it-triq infetħet ftit tal-ġimgħa ilu fin-naxxar u żgur illi
tiffaċilita sa ċertu punt il-kaxxi jaslu, imma jidher li l-kaxxi waslu f'daqqa sinjali ma sabux traffiku fil-kumplament ta' Malta biex qegħdin iġġamjati fit-triq ta' qudiem il-county hall mhux hekk. Jiena żgura le, ma x'hemmhekk ngħix, jiġifieri issa naraw x'ħansibu. Isma' jgħid. Semma Michael l-ewwel l-issues ta' governanza, korruzzjoni, trasparenza, kontabilità, insomma, eċetera, eċetera, eċetera. F'dil kampanja l-Partit Laburista u laqqas il-PN ma ffokaw daqshekk fuq daw l-issues li huma importanti fil-pajjiż. Issa daw il-ġiex partiti li allura jirrappreżentaw il-maġġoranza tan-nies. Sarwax huma il-gvern u l-oppożizzjoni. Allura jfisser li għan-nies hemm barra fil-maġġoranza tagħhom il-governanza u l-kontabilità għal-jom 6 u 12? Lanqas xejn. Il-verità hija naħseb żewġ elezzjonijiet wara roġin konsekuttivi u naħseb Michael hawnhekk ħajfimni fejn żejjer. Il-poplu ora sewwa sew li jisma' nixtieq nitkellem fuq punti fatwali milli iktar nitkellem fuq x'għamel l-individwu per se u jekk il-individwu u jux he's the culpable person. Il-kredibilità fl-aħħar mill-aħħar imbagħad naħseb kien hemm iktar il-focus fuqha, minnu l-iktar kredibbli miż-żewġ partiti sabiex jistabbilixxi sewwa sew dak li qed jgħid tassew ħajamlu. Naħseb hemmhekk kienet id-distinzjoni. Mela, kif hawn l-attività kollha ħanarġgħu ninaqdu ma' Trisha qegħdin naraw ftit anke tagħmel sinjal. Trisha m'iniex qed nippretendi li ħatajli minn fejn ġejjin dal-kaxxi kollha għax titkun ikollok iktar minn par widnejn u parajnejn wieħed, imma għal xiex waslu daqshekk coaches daqqa, Trisha? Yes. Paula żgur. Mela, ma nafx hekk qed tismana jew le, ovvjament bħalissa tintelfox naħseb l-iktar ħin qed tipprova taqbad il-kaxxi minn fejn ġejjin, imma ovvjament il-kurzità qiegħda telibna. Ekku, tajdilna direzzjoni għaliex filli kienu qed jaslu waħda u filli issa waslu f'daqqa. Ħana tiftit rendi kont tal-lokalitajiet li waslu. Kif għedna fil-bidu bdejna Blimdina, Gargur u Naxxar, u mbagħad bdew jaslu f'daqqa għandna il-Belt li Klin Baħariċċa, l-Imsida, il-Ħamrun, Birkirkara u Taġbiex, il-Mosta, il-Fgura, Ħaddingli, Ħażebbuġ, Santa Luċija, il-Gżira, il-Baħrija, l-Imġar, San Pawl il-Baħar, il-Birgu, Ħallija, San Ġwan. Issa qegħdin jaslu u jitħattew il-kaxxi minn San Ġiljan, waslu wkoll il-kaxxi mill-Ħalbalzan minn Raħal Ġdid, issa dak hemm waslet ukoll tal-Furjana u anki il-Mellieħa. Ġifieri kif rajna fil-bidu anki kif spjegalna il-kap tas-sala tal-voti fin-Naxxar fil-kollegament li għamilna fil-bidu, l-ewwel ma bdew jaslu lokalitajiet li kienu fil-viċini, missa kif nistgħu naraw qegħdin jaslu minn kull lokalità, għandna fil-lokalitajiet fin-naħa ta' fuq tal-pajjiż, għandna fil-lokalitajiet fin-naħa t'isfel ukoll. Ovvjament wieħed jantiċipa li l-aħħar kaxxi li jaslu hawnhekk fin-Naxxar ikunu minn Għawdex għaliex dawn anke jinżlu fl-istess vapur allura dawk normalment ikunu l-aħħar kaxxi illi jaslu. Wara jew waqt li qed nitkellem qed jaslu iktar coaches, aktar vannijiet, ħankunu qegħdin insegu aktar lokalitajiet li qed jaslu aktar kaxxi, qed jaslu hawnhekk dawn il-coaches kif jidhru warajja, jgħaddu minn dan il-kuruturi li ħolqu l-pulizija permezz anke tal-barikati hawnhekk fejn inġabru anke membri tal-medja u jibqgħu diħlin għal kamra ta' warajna fejn isir il-proċess ta' rikonċiljazzjoni. Kif qed ħankompli nsegwi aktar il-lokalitajiet li jaslu naġġornaw mal-ħin. Ħafna li lek. Trisha, fil-fatt, l-jider illi il-turnout mhux uffiċjali sewwa li inħareġ mill-Partit Laburista qiegħed jikkwota illi ħarġu jivvotaw madwar 87.5% tal-voti reġistrati. Din mhijiex il-figura uffiċjali tal-Kummissjoni Elettorali imma hija bbażata fuq il-kalkolu illi sar fuq il-voti eliġibbli mill-uffiċċju elettorali tal-Partit Laburista. Herman Michael Ezekiel, meta taraw din il-figura tfisser żieda ta' 1.9% mill-elezzjoni tas-sena 2022. Kemm? 1.9%? 1.9% żieda, kważi 2% żieda. Is-surveys
li analizzajtu anticipaw li ħajkun hemm żieda fit-turnout. Naħseb hekk kontu Michael u xek. Dak il-segretar Professur Marmara kien qed propju indika madwar dan nitkellmu dan 87-88%, so hemm qegħdin. Milli jidher ukoll ir-rapporti mill-proġezzjonijiet tal-Partit Laburista jidher li l-ogħla turnout kien fis-7 distrett f'90% tal-voti eliġibbli li għamlu il-vot tagħhom, dawn nerġa' fakkar minnet Eli Blusa fuq il-programm tagħna mhumiex voti uffiċjali. L-inqas turnout ġie reġistrat fid-9 distrett b'85%, skużawni, fl-10 distrett b'83% u fit-12 il-distrett b'81%. Dawn huma ovvjament il-figuri illi qed jipproġettaw il-Partit Laburista. Fis-sena 2022 l-aħħar Elezzjoni Ġenerali 12 distrett ukoll kien irreġistra l-inqas turnout b'80%, ma ovvjament wieħed ikun irid jivverifika dawn il-figuri uffiċjali ma' dawk li toħroġ il-Kummissjoni Elettorali qed nimmaġinaw minn hawn ftit tal-ħin ieħor. Ġifieri skont il-Partit Laburista l-inqas turnouts kienu fin-9, it-10 u 12 u l-ogħla fis-7 distrett. Kif tinterpretaw dawn il-figuri mhux uffiċjali? Michael, dik, kif tħares li jom daw? Jien naħseb għaduk minni, ovvjament. Ma ħsibx li hemm bżonn ngħidha tlieta minn dawk id-distretti soltu jkollhom maġġoranza iktar nazzjonalista u turnout huwa mhux daqshekk koli biex ngħidu hekk. Però jiena number one joħorġu l-figuri uffiċjali u tittara mhux numri kbar ħafna li qed nitkellmu fuqhom hawnhekk. Jiġifieri jista' jkun anke xi distrett ikun hemm kandidati li rnexxielu jimmobilizza apparti il-partit. Is-7 distrett kellek 4 ministri, ġifieri hemm l-ogħla turnout, ġifieri żgur li għenet b'xi mod. Pereżempju, ħanġib eżempju konkret Taslima. Jiena minn Taslima, kont kunsillier għal 14-il sena u nafasew Taslima. Il-Partit Nazzjonalista kien ikollu heavyweights kbar. Fosthom il-mibki Robert Arrigo. Illi da għal min ma jafux, l-istess bħalma kellek nis fil-Partit Laburista bħalma Silvio Parnis distretti orek. Daw kienu il-sena kollha, ħajjithom kollha id-dedikata on the ground, dejjem viċin in-nies. Forsi ma kontx tarhom daqshekk fuq il-medja soċjali, imma kont tarhom dejjem viċin in-nies. Issa, fil-waqt li l-10 distrett huwa distrett li kulħadd qed jantiċipa li ħajrbħu l-Partit Nazzjonalista, però m'għandekx dawk il-heavyweights li kellek bħalma kellek bħal Robert Arrigo, qabel kellek il-Francis Zamid-Demek f'elezzjonijiet iktar kmieni. Jiġifieri l-aspett ta' kandidati li jew ikunu ministri jew ikunu heavyweights għall partit dik hija importanti ħafna. Jiena il-figura jidher li ħarġu iktar nies jivvotaw, però tajjeb illi ma neżaggerawx minn din mhijiex figura mhux żdiedu b'xi 10% n-nies li ħarġu jivvotaw. Għax qiegħed bħalissa ġifieri qed nara daqsxejn. Pereżempju, id-9 distrett tajjeb li inkludi San Ġwan l-Imsida, il-Gargur, tajjeb. Hemmhekk kien hemm żieda xorta, ġifieri l-elezzjoni l-oħra kien 83.7, xorta għandek żieda ta' 1.3%. Jekk kien naraw il-10 distrett fuq l-elezzjoni l-oħra ġifieri qed ngħidu. Jekk naraw l-10 distrett. Biex naqas tellajt il-lokalitajiet, ma tellajt l-10 distrett il-gżira parti minna xar Baħar Iċċaq, Pembroke, San Ġiljan. L-10 distrett l-aħħar elezzjoni kellek turnout ta' 80.9, issa għandek 83, jiġi għandek żieda ta' 2.1%. 12 distrett. Kenna turnout hemmhekk ta' 80%, issa għandna 81. Jiġifieri f'dawn id-distretti huwa żgur illi għandek li huma maġġoranza nazzjonalista, għandek kellek mobilizzazzjoni ta' aktar voti nazzjonalisti hemmhekk tajjeb. Id-distretti l-oħra ma jfissirx illi kellek mobilizzazzjoni ta' ħafna aktar laboristi tajjeb, jiġifieri il-vot kien b'saħħtu diġà ħafna għal-Partit Laburista l-aħħar elezzjoni. Allora li kont qed ngħid jiena li probabbli 2% huma iktar nazzjonalisti li ma votawx elezzjoni ta' Dan ma jindikax għalmenu sissa illi
ser ikun hemm xi landslide biex ħadd ma joqgħod jieħu xi konklużjonijiet at this stage, jiġifieri ma jfissirx għax żdiedu il-voti il-persentaġġi fid-distretti tradizzjonalment laburisti dawk huma aktar Labour. Anzi, bil-kontra t-najtina, l-2% u isfrabli huma nazzjonalisti li ma nexlux jimmobilizzaw fl-elezzjoni ta' qabel. U Alex Borch isfrabli nexlu jimmobilizzawhom fl-aħħar. Il-fatt li għandna 87.5% turnout li mhuwiex uffiċjali skont qed jgħid il-Partit Laburista. Sissa dak mhuwiex uffiċjali, iżda hemm indikazzjoni li qed tiġi komunikata mill-Partit Laburista. Bħala pajjiż dan, Michael, 87.5%. Jekk ikun ikkonfermat. Nibqgħu xorta fost l-ola fl-EU, le? Ġdidi aħna xi ġimiel. Skers, x'inhi di? Lej, naħseb hija waħda aħna ħafna drabi nħobbu nikkritikaw lil nfusna forsi b'mod iżejjed. Aħna għandna demokrazija vibranti f'Malta. In-nies jipparteċipaw, in-nies jiddiskutu, ma jibżawx jitkellmu. U naħseb il-fatt li għandna dan it-turnout għoli u li huwa volontarju, irridu nftakru li f'ċertu pajjiżi bil-liġi titmur tivvota. Obbligatorju. Issa ħanajdu kif inhi, mhux qed ngħid li ma jsirux pressures, għax isiru pressures u kif anke qalet Paula meta konna qed nitkellmu fuq il-jum suppost silenzjuż. Isiru ħafna affarijiet minn wara l-kwinti u titkun qed tgħix fil-qamar biex ma tindunax bihom. Però il-fatt li għandna turnout għoli jiena nara xi ħaġa pożittiva ħafna u turi li xi kultant ma napprezzawx x'tip ta' demokrazija għandna f'pajjiż. Xi kultant inħarsu lejn ċertu pajjiżi jisom għandhom xi mudell li aħna rridu nikkupjaw. Però tajjeb li napprezzaw dak illi għandna aħna. Politika li hija jerbaħ min jerbaħ, jiġifieri, il-politiċi huma viċin in-nies. Dik hija xi ħaġa tajba. U hemm fiduċja fil-proċess demokratiku. Ħanerġgħu ninaqdu kollegament ma' Ruth Amajra illi qed segwi dak li qed jiġri fis-sala tal-voti fin-naxxar barra hemm attività sħiħa. Ruth, ġewwa l-attività ranka daqskemm qed naraw li hemm barra? Forsi kemm ftit inqas għalkemm il-ħidma hawnhekk għaddejja fuq diversi mwejjed fejn hemm dawk li jgħidulhom mixed boxes, allura jkunu jridu jaraw il-voti f'liema distretti li jridu jitfawhom, jiġifieri għadna qed naraw kaxxi jinfetħu bil-pakketti tal-voti tal-polots tal-voti jagħmluhom wiċċhom l-isfel lesti biex għadha mbagħad jibda il-proċess tal-att tal-voti. L-attività ovvjament tkompli tirranka u qed tkompli tirranka issa qed naraw anke kważi fuq l-imwejjed kollha hemm attività mill-AECs illi qed ikomplu tistgħu tarawhom hemmhekk ikomplu jiftħu il-kaxxi biex ipoġġu il-polots tal-voti wiċċhom l-isfel biex imbagħad kollox bil-lest għal-għada biex tibda l-ewwel fażi tal-att tal-voti. Aħna nużaw, forsi ma semmitx, imma aħna nużaw is-sistema ta' single transferable vote. Is-sistema hija maħsuba biex tagħti riżultat b'rappreżentanza proporzjonata. Il-vot huwa trasferibbli. Inti meta il-partiti jgħidulek tivvota jekk għandek 7 kandidati vvotalhom kollha, dak inti tkun qed tagħti istruzzjoni kif se jimxi il-vot tiegħek u bekk ma jinħelix. Jiġifieri jekk inti l-partit tiegħek għandu jinnaf 7 kandidati u tivvota mill-1 sa' 7, int il-vot tiegħek qed tgħidlu x'irid jagħmel ma' kull pass. Fejn imur l-ewwel pass, fejn jibqa' sejjer it-tieni pass, it-tielet, ir-raba', il-ħames, is-sitta u 7. Jiġifieri il-vot tagħna huwa kif aħna nagħtu istruzzjoni illi jagħmel. Hija sistema ilha magħna tista' tgħid mill-bidunet mis-self-government fl-1921. Għandna sistema illi isir il-wirt fejn min jitla'
u anke min ma jitlax il-voti tiegħu fejn ikunu waqgħu jieħdu il-kandidat ta' waraj. Hija sistema interessanti ħafna illi ovvjament imbagħad tilħaq il-qofol tagħha għada meta jibda jsir il-proċess tal-att tal-voti u hemmhekk imbagħad jibdew joħorġu il-kandidati eletti mill-13 il-distrett elettorali. Nfakru li minn kull distrett elettorali iridu jiġu eletti 5 deputati parlamentari. Nħallukom b'dawn il-filmati bħalissa tal-karti tal-voti, il-polots tal-voti illi qed jintefgħu wiċċhom l-isfel ħalli ikunu lesti biex għada jibda il-proċess innifsu tal-att tal-voti. Grazzi ħafna lilek Ruth. Grazzi ħafna lilek Ruth ta' dak l-aġġornament kollox bitħejjija għal għada filgħodu. Michael, semmejt inti anka dak li jiġri barra mill-pajjiż. Barra minn Malta fl-elezzjonijiet riċenti li saru kien hemm sentiment right-wing illi iddomina il-parlamenti rispettivi tal-partiti. Għaw Malta, il-sentiment forsi daqxejn populist. U ma rix najt ġifiri il-kwistjoni tal-barranin, bizbiz da xar, nkunu onesti, kważi għamet f'kull programm li kena. Kull politiku jew opinjonista b'xi mod ra kif isemmija għaliex huwa suġġett li għal ħafna emozzjonijiet. Ħafna drabi negattivi, sekkux sewwa jew le, dik hija kwistjoni oħra. Imma meta nsemmu l-barranin waqt kampanja elettorali kważi qatt ma jissemmew fil-pożittiv dejjem jissemmew fin-negattiv. Is-surveys illi saru, u ovvjament għadan kunu nistgħu diskutu aħjar, imma s-surveys illi saru u rew illi f'dal pajjiż b'xi mod ħajkun hemm min jivvota iktar right wing għaliex qed iddejqu il-problema tal-barranin fil-pajjiż u da fenomenu ieħor ukoll illi over l-Ewropa imma aħna Malta mdawrin bil-baħar noqogħdu l-bot minn daw it-trends l-oħra Ewropej. U jekk iva, min huma l-partiti konsidrati bħala l-ministri. Ma naħseb dik hija l-problema ma tisserva. M'hemmx analiżi faċli jew waħda tagħha di, però jien nibdew pass pass. Jekk naraw ċertu surveys, mhux qed ngħid issa surveys ta' min ħajerbaħ l-elezzjoni, ma surveys li saqsu n-nies dwar surveys li saqsu n-nies dwar x'inhuma l-iktar issues li jikkonċernaw. Il-popolazzjoni jew l-overpopulation kienet waħda mill-issues li f'daw l-aħħar snin jekk wieħed jara surveys tal-Malta Today, tal-Eurobarometer, kienet dejjem minn fuq. Issa, għaw min jgħid, u jena ma tantx naqbel ma din l-idea ma ħanajda, għaw min jgħid illi peress li żewġ partiti l-kbar huma daqshekk kbar u għandhom dik id-dominanza, it-tnej li huma għandhom element tal-emin estrem fihom. Għaw min jgħid hekk. Jiena naħseb li dik hija analiżi naqra eżaġerata. Veru fil-partiti l-kbar għandek elementi differenti, pero jena naħseb illi il-partiti l-kbar għandek minnu iktar liberali fihom iktar minnu konservattiv u ombrellel il-partiti l-kbar, ison koalizzjonijiet. Issa jena naħseb li dik hija xi ħaġa pożittiva għax l-elementi differenti jibbilanċjaw lil xulxin. Min-naħa l-oħra ta' min jgħid ukoll li kemm Roberta Bela u kemm Alex Borg it-tnej għamlu statements f'din l-elezzjoni illi forsi jiena naħseb setgħu jevitaw viżavi il-barranin u d-drittijiet tal-ħaddiema barranin, pereżempju. Imma jiena ma naqbilx ma min jgħid illi l-partiti l-kbar għandhom l-lemin estrem fihom, ma naqbel xejn niftakru daw ma parti mill-familja soċjal-demokratika u mill-familja tal-IPP li huma fuq iċ-ċentru xelluk u fuq iċ-ċentru lemin. U Malta irdu niftakru li għandna welfare state b'saħħtu veru li għandek numru ta' barranin li ma jivvotawx l-elezzjonijiet, però jekk aħna ħanoqogħdu nqablu like with like, jiena naħseb illi f'pajjiżna bħala pajjiż żgħir biċċa gżira f'nofs il-Mediterran, aħna qed nagħmlu ċertu mirakli ekonomiku u nifilħu qed nġorru pis iktar milli nifilħu. Ġifieri npoġġu l-affarijiet f'perspettiva wkoll. Jiena ma naqbilx ma' min jgħid li hawn problema, hawn min jgħid li għax pereżempju Glenn jgħid li hawn problema tal-overpopulation, allura Glenn huwa razzist.
Jiena dik l-idea ma naqbel magħha xejn. Illi inti jkollok concern bl-overpopulation hija xi ħaġa reali u m'hemmx għalfejn tkun razzist, forsi inti qed tara pis fuq l-infrastruttura, pereżempju, dat tip ta' affarijiet. Mela biex nikkonkludi fuq di, jiena naħseb illi ż-żewġ partiti ewlenin huma umbrella għandek opinjonijiet differenti fihom, imma l-ebda partit mu lemin estrem il-partiti ewlenin u għandek elementi li bilanċjaw lil xulxin. Ezekiel, biex nallaċċa ma qalet Pola, fl-ispettru politiku Ewropew, is-soċjalisti f'diversi pajjiżi Ewropej kważi qegħdin jinxfu. Ftit li xejn tara soċjalisti fil-gvern, Spanja forsi, koalizzjoni hekk. U għedin fi kriżi bħalissa. Portugal, l-Ingilterra, kriżi, ir-Renju qasif li hu. Jekk il-Partit Laburista jibqa' fil-gvern, allura jirbaħ l-elezzjoni, li huwa parti allura bil-familja Ewropea tas-soċjalisti. Ġifieri, jekk tħares li għamil l-aspett ta' Ewropa, li għandek Partit Soċjal-Demokratiku f'Malta li baqa' jirbaħ l-elezzjonijiet. X'analiżi tagħmel? Mill-ambitu Ewropew, dan il-fenomenu li l-partiti soċjal-demokratiċi tjonqsu hija propju minħabba l-influss ta' turisti, ta' n-nies tal-li qed jiġu jgħixu ġewwa l-Ewropa. TCNs? Third Country Nationals, iva. M'hemmx modi kif tista' tgħidha. Issa il-problema għal barax ta' kritika x'ismu Pedro Sanchez għax ta' ma nafx kemm xi nofs miljun ċittadinanza Spanjola. Għaliex l-Ispanjoli jekk inti barrani wellet wilt minn ġenituri barrani, tuħu ċittadinanza Spanjola. Imma dik taffetwa l-kumplament tal-Ewropa, ta' ma mhux il-lok li nisma fit-teknikalità ta' ċittadinanza bħalissa. Is-Soċjal-Demokratiku ħafna dabet jieħel hemmhekk. Mhux qed jinnexxu li jimmobilizzaw jifhem in-nies li mhijiex is-soluzzjoni li inti tkun lemin estrem u inti taqbad toħroġ il-barriers u toħroġ il-kulħadd il-barra. Rajnija din biex niftaħ parenti żgħira mill-ambitu tal-Ingilterra, tar-Renju Unit, fejn pruvaw joħolqu l-barriers u spiċċaw ħarġu mill-Unjoni Ewropea u ndunaw li kien żball. Ġifieri, troppo tardi. Imma Farax mhux hekk qed jgħid imma. Ma Farax kien il-persuna li kien l-iżball dak iż-żmien, ġifieri jekk ħanitlu dik il-kwestjoni. Anyway, u għal-ġieħna ma kienx jemmen fl-Unjoni Ewropea u kien membru kien rappreżentant tal-MP. Anyway, issa, l-argument hawnhekk jekk kemm il-darba jkun hemm il-Gvern Laburista jerġa' jitla fil-Gvern, id-differenza tkun minħabba l-fatt illi naħseb il-messaġġ hawn Malta b'mod nazzjonali dejjem kien differenti. ċoe, fi żmien Joseph Muscat, l-eżiġenza li tiżdied l-ekonomija u tissaħħaħ l-ekonomija kienet parti mill-pjan. Ma kienitx bbażata fuqha, ma l-ekonomija kienet tiġi valutata li ħajkonna bżonn iktar nies jaħdmu u għax ħajkonna bżonn iktar nies jaħdmu, ħajkonna bżonn nies differenti fi strati differenti tas-soċjetà li jaħdmu xogħlijiet differenti. Ma' żmien, ma' xejra ta' żmien, inqalbet illi għandna Maltin li jixtiequ jagħmlu ċertu tipijiet ta' jobs. Dik kienet il-mistoqsija. U bdew jintlew Third Country Nationals. Illum il-ġurnata in-nies qed jirrealizzaw anke minħabba ċertu proposti li ġew offruti minn ċertu partiti illi l-eżiġenza li inti jkollok ħaddew barranin jaħdmu hija neċessità li rridu ngħixu biha u nduru magħha. Mhijiex il-problema, rridu nsibu soluzzjoni. Issa in-nies qed jindunaw li is-soluzzjoni mhijiex li twaqqafhom imma li ssib infrastrutturi aħjar li biex takkomodaw il-kulħadd. Eżatt. Mela, Trisha Falzon, kollegamenti ieħor fl-iktar post eċitanti fil-pajjiż bħalissa barra is-sala tal-voti. Trisha, x'inhu għaddej? Kemm għandhom Herman? Ekku, l-attività żdiedet ħafna għaliex tista' tgħid pratikament qed jaslu coaches minn kull distrett, taqt ovvjament 13 il-distrett għawdex għaliex dawk wieħed jantiċipa li jkunu l-aħħar coaches li jaslu, però tista' tgħid pratikament minn kull distrett. Ħana tiftit rendi kont tal-aħħar lokalitajiet illi rajt eżatt qabel bdej dan il-kollegament, waslu l-kaxxi mis-swieqi mill-Marsa, Gwarda Manġa tal-Pjeta, ħal-Ormi, mill-Isla, ħal-Terxin, Marsa Xlok, Pembroke, Ħalaxa, Taslima, Burmla, Ir-Rabat, Ħattart, Santa Venera, Il-Furjana, Il-Melliħa, L-Imsida, San Ġiljan, Raħal Ġdid, u mbagħad aktar qabel semmejna ħal-Balzan, Ħalija, San Ġwan, San Pawl il-Baħar, Il-Birgu, L-Imġar, Il-Baħrija, Il-Gżira, Ħaddingli, Ħażabuġ, Santa Luċija, Il-Mosta, L-Fgura, Birkirkaraw ta' Ġbiex, Il-Ħamrun, L-Imsida, Il-Belt, L-Klin, Baħariċċa, L-Imdina,
il-Gargur u n-Naxxar l-Mdina kien l-ewwel van illi waslet propju l-ewwel kaxxa tal-voti. Kif qed taraw bil-rendikont illi tajt waslu mhux biss lokalitajiet viċin in-Naxxar imma pratikament minn kull naħa tal-pajjiż bdew jaslu l-ewwel van mill-Mdina wasal għal ħabta kienu xi 10:05 issa qbisna 11:09 ġifieri f'temp ta' sija tista' tgħid waslu mill-lokalitajiet kollha lil mill-Għawdex. Ovvjament aħna nkomplu nsegwu naraw aktar lokalitajiet illi waslu pereżempju issa għadu kemm wasal van minn Birzebbuġa. Ġifieri dawn huma affarijiet li nibqgħu naġġornaw mal-ħin. Grazzi ħafna lilek. Trisha, intant jidher illi l-Kummissjoni Elettorali għadha ma ħarġitx it-turnouts uffiċjali min-naħa tagħha u għalhekk qegħdin nibbażaw ruħna fuq il-projezzjonijiet mhux uffiċjali tal-Partit Laburista. Qabel induran numru konna din naraw il-famuża kamra illi qed iżomm il-kaxxi kollha, din narawha tintela ftit mad-900 l-open strong room sewwa li hija kamra miftuħa però hija ugwalment protetta mhux hekk tkun taħt sorveljanza biex wieħed jara l-kaxxi jibqgħu kollha hemmhekk u ma jitmissewx bis-siġilli kollox. Fl-aħħar ħin li fadlilna anke fil-programm jekk inħarsu lejn il-projections mhux uffiċjali li ħareġ il-Partit Laburista wieħed jara illi ħafna mid-distretti pressuppost qegħdin fl-istess ilma mela għandna 7 distrett li ġajedna li kien hemm l-ikbar turnout ta' 90%, għandek imbagħad turnout ta' 89% fit-tieni distrett, fir-raba' distrett, fil-5 distrett, fis-6 distrett u fit-13 il-distrett. 88% turnout skont il-figuri tal-Partit Laburista fit-tielet distrett, fit-8 distrett u fil-11 il-distrett jekk umbat wieħed jara pereżempju id-9 distrett semmejni 85%, l-10 distrett 83%, l-ar turnout sissa skont il-figuri tal-Partit Laburista 12 il-distrett b'81%. Jekk wieħed anka jara 12 il-distrett tal-forsi minn mhux daqshekk kwik qegħdin ngħidu l-Imġar, il-Mellieħa, San Pawl il-Baħar u Burmarrat kien hemm l-inqas turnout b'hekk mhux sejra żbata kien l-inqas ukoll distrett li nġabru l-voti. Ukoll. Sa ara, 12 il-distrett u naqra Animal Stramp. Semmejna Animal Stramp Għandna zoo. Jien m'għandix dubju li l-inqas il-turnouts fil-Mellieħa, speċjalment l-Imġar, ikun b'saħħtu ħafna ġo dak id-distrett. Imma mbagħad għandek il-Qawra u Buġibba, hemmhekk għandek turnover kbir ta' residenti li jikru, li probabbilment għadhom irreġistrati hemm, li telqu minn dik il-proprjetà. Dan huwa fenomenu, tajjeb. No, mhux xorta tivvota inti. Aw Maltin jitilgħu jivvotaw Għawdex aħseb wara li San Pawl il-Baħar. In the first place. Ħafna minnhom qas ġabruh in the first place, tajjeb. Imma huwa dejjem dak id-distrett dejjem ikollu l-inqas turnout. Numri interessanti ovvjament għadhom numri lanqas huma numri uffiċjali, nibdew minn hemmhekk. You can safely say illi għalkemm mhumiex uffiċjali, l-uffiċjali se jkunu very, very, very close. Li kont ngħidin ovvjament bħalissa niddiskutu it-turnout għax hija l-unika figura reali li għandna sissa. Ovvjament dawn huma turnouts xem ġol kaxxi it-turnouts ma jindikawhomx u allura wieħed joqgħod jieħu pjaċir jara dan numri għax m'għandniex iktar numri x'naraw. Ovvjament il-mument illi joħorġu n-numri uffiċjali u ovvjament bidu joħorġu numri oħra t-turnout ma ngħid insibha. Michael, semmet l-ekonomija l-ewwel inti li rikonoxxejt li huwa fatt li vintaw ir-rota, l-ekonomija sejra tajjeb. It-trade-offs illi jeħtieġ li jsiru biex waqt li tibqa' għaddejja r-rota ekonomika l-isfidi li hawn fil-pajjiż, traffiku, popolazzjoni, il-housing, ikunu b'xi mod allura immitigati mal-ekonomija li qed tikber. Għax hemm min argumentali jekk tal-ekonomija tikber u allura s-suq isuq, il-prezzi jitħarraw iżjed għax l-ekonomija trendi, isu ċiklu dan. Il-Label European fil-gvern jitla min jitla, daw l-sfidi illi joltu fil-laħam il-ħajta n-nies. Kif għandhom jiddirizzaw? Jien naħseb li kulħadd qed jirrikonoxxi li anke l-fatt li daqskemm kien hemm proposti mill-partiti illi irid kollok ekonomija b'saħħitha biex kollok daw il-proposti, jiġifieri hemmhekk naħseb hemm konsens.
Naħseb hemm konsens ukoll li l-ekonomija għandha semmejt trade-offs hawn min sejħilhom externalities fl-ekonomija, hawn min sejħilhom impatti soċjali jew ambjentali fis-soċjoloġija pereżempju, illi għandek aspetti tal-kwalità tal-ħajja illi bħat traffiku pereżempju, tniġġis dat tip ta' affarijiet illi ħadd tkun sfida għall-gvern li jmiss. Naħseb dik ħadd tkun l-ikbar sfida u minnu l-gvern li jmiss irid jara kif ħajpaċi it-tkabbir ekonomiku għax il-ħobża ta' kull kulħadd irida ma' kwalità tal-ħajja. Issa jiena naħseb illi jerbaħ min jerbaħ l-elezzjoni ħajkollu sfidi kbar. Number one għax iż-żewġ partiti speċjalment wedu affarijiet. Issa kien hemm proposti li kienu tajbin, kien hemm proposti li kienu ikkalkulati, però kien hemm numru ta' proposti wkoll li jiena bl-ebda mod ma nista' nimmaġina li kienu kosti. Tina eżempju, minn ġiex naħat li jiena li tajt li ħadd ħaffer metro f'5 snin, ma nistax nimmaġina ġivri mux ħajseru studji, tant għandek impatti, għandek il-ġeoloġija, għandek l-aspett soċjali. Għalli għandu studju l-PN. Imma jiena bħala soċjologu irrid nara daw l-istudji u fix-xjenza soċjali u anke fix-xjenza naturali nitkellmu fuq peer review. Jiġifieri inti tagħmel studju, imma mbagħad trid ikun hemm grupp ta' esperti indipendenti li janalizzaw l-istudju. Jiġifieri dikha kienet proposta li jiena ma tantx issa mbagħad kellna proposti ta' super bonus, kellek smart watches, kellek ħafna proposti li u minnu fil-gvern ħajsibha diffiċli biex iwettaqa, speċjalment meta u hawnhekk għala l-Prim Ministru naħseb għala kellu raġun li aħna qegħdin f'kuntest, maħniex qegħdin f'kuntest li qegħdin f'xi Wonderland, hemm il-gwerer għaddejjin, għandek il-kriżi tal-Ukrajina, għandek l-Iran, Donald Trump kull filgħodu jqumu jgħid waħda ġdida, jiġifieri qegħdin f'kuntest li mhu feliċi xejn internazzjonalment. Issa, xtaqt ngħid xi ħaġa li biex inkompli mal Eżekjel għax dak l-argument li kont wettawnu fuq il-partiti soċjal-demokratiċi jinteressani ħafna. Aħna dejjem għandna din l-idea li aħna rridu nikkopjaw lil ta' barra. Forsi hemm xi ħaġa li Malta minnija li issa anke l-Partit Nazzjonalista jaqbel magħha, issussidjajna id-dawl u l-ilma. Issa, hemm xi kritika f'dik il-policy għax jista' jkun li qed tinkoraġġix il-ħela. Imma jiena ta' kull xahar nara l-istatistika li toħroġ il-Eurostat fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. U fl-Ewropa kollha dawn huma telajn. Imbagħad ikollok dejjem jgħidlek f'Malta ilhom ma jolew mill-2020 minħabba is-sussidju. Jiġifieri jista' jkun illi l-Partit Laburista li hemm ħafna xti kritika fih, imma din il-policy tas-sussidji kienet waħda mir-raġunijiet għalfejn żamm ċertu popolarità. U tant hija popolari din il-policy li anke jekk jitla l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern wieħed illi ħajżommhom. Jiġifieri anzi ħajraħħas. Li qed jgħid li ħajraħħas. Jiġifieri jiena ma naqbilx ma dawn l-idea li aħna bil-forsi rridu nikkopjaw ta' barra. Xi kultant aħna Malta ċertu affarijiet u anke storikament noħorġu policies li forsi ħadd ieħor tajjeb li jikkopja lilna. Trisha, se nerġgħu naqdu miegħek biex tgħidilna dak illi għaddej forsi x'każ xi waslu. U għandi kurżità, qegħdin naraw meta jidħlu fis-sala tal-voti l-assistenti kummissjonarji għandhom envelopes kbar f'idejhom. Bin-numru kbir, x'ikun hemm dal-envelopes, Trisha? Ekku, dawk huma kif qed inti l-assistenti kummissjonarji elettorali li jkunu qegħdin fil-postijiet tal-votazzjoni madwar Malta u għawdex jiġifieri l-istess nies li kienu mal-kaxxi tal-voti meta n-nies marru jixtu l-vot tagħhom qegħdin hawnhekk illum il-lejla bil-kaxxi tal-voti. Dawk l-envelopes li semmejt inti dawk għandhom affarijiet ta' stationery fihom kif ukoll meta persuna l-lum marret biex tivvota se tara ikollhom huma jgħidu meta jkollhom il-karti bil-ritratti anke tal-karta tal-identità dawk tal-votanti eligibbli biex ngħidu hekk għalihom huma stationery u ma jkunu qed jimmarkaw min mar biex jivvota u min għadu ma marx. Dawk huma l-affarijiet li għandhom fl-envelopes li qegħdin fidejn l-assistenti kummissjonarji elettorali. Jekk forsi nerġgħu nagħtu ħarsa lejn il-lista tal-lokalitajiet li waslu fl-aħħar ħin, l-aħħar li wasal eżatt qabel bdejdan il-kollegament kienu mill-lokalitajiet ta' Ħalkirkop, iż-Żejtun, il-Kalkara, iż-Żurri, il-Rendi, Birżebbuġa, is-Swieq u anki il-Marsa. Kif qed qabel dan il-kollegament qed jaslu kaxxi tal-voti minn kull distrett tal-Għawdex għaliex dak huwa l-aħħar distrett li jasal.
ħarsa malajr lejn il-lokalitajiet li waslu qabel, Gwarda Manġa tal-Pjeta ħal-Qormi, Lisla ħal-Tarxin, Marsa Xlok, Pembroke u ħalaxa, Taslima Burmla, Ir-Rabat u ħattart, Santa Venera, Il-Furjana, Il-Meliħa u l-Imsida, San Ġiljan ħal-Ġdid, ħal-Balzan ħallija u San Ġwan, San Pawl il-Bahar, Il-Birgu, l-Imġar, Il-Baħrija, Il-Gżira, ħad-Dingli, ħaż-Żebuġ, Santa Luċija, Il-Mossa u l-Gura, Birkirkara u Taġbix, Il-Ħamrun, l-Imsida, Belt, Valletta, l-Iklin, Baħariċċa, In-Naxxar, Il-Gargur u l-ewwel lokalità li waslet l-Mdina. Fl-aħħar ħin ukoll waslu il-kaxxi tal-imqabba sakemm qed nagħmel dan il-kollegament. Nibqgħu insegwu kif qed ukoll xi ħaġa interessanti li qed isir l-ewwel darba il-pulizija qed jużaw id-drones illi bihom ikunu jistgħu jaraw anki il-coaches u il-buses li jkunu fi triqithom hawnhekk lejn is-sala tal-voti fin-Naxxar. Il-proċess meta bdew jaslu l-ewwel vannijiet kien għall-ħabta tal-10:30, issa qegħdin noqorbu nofs il-lejla rol anticipaw li qegħdin jaslu l-aħħar lokalitajiet u aktar tard ukoll jaslu il-vannijiet minn Għawdex. Għalissa dak kollox min-naħa tiegħi, nerġa' naġġorna fil-ħin li ġej. Grazzi ħafna lilek Trisha, jiena ħsibt li ħajkunu xi iktar eċitanti f'dawk l-envelopes il-kbar, mhux stationery, imma guttuna wkoll li jiġbruhom forsi jagħmlu reconciliation tal-labsijiet ukoll, ħalli ma jintilef xejn. Mela, jidher illi wkoll kien hemm xi tip ta' update imma mhux fuq it-turnouts min-naħa tal-Kummissjoni Elettorali illi qalet illi l-ewwel riżultati uffiċjali huma mistennija illi jitwasslu għada fit-8 ta' filgħaxija. Ovvjament ikun hemm it-turnouts, mhux it-turnouts, skużant, hemm nsejnu it-turnouts, li fħalli l-kelma. Ikonna l-indikazzjonijiet ovvjament ta' fejn marret l-elezzjoni iktar kmieni matul il-ġurnata, imma l-riżultat uffiċjali il-Kummissjoni Elettorali mistennija illi toħorġu fit-8 ta' filgħaxija. Ma l-aħbarijiet eżatt. Tana. Però mbagħad fit meta filgħaxija wieħed ikun jaf eżattament min huma il-5 kandidati ta' kull distrett li telgħu f'daqqa. Imma mbagħad għandek ovvjament il-co-options, spjega li ftit. Il-co-options u il-mekkaniżmu by-elections, il-mekkaniżmu tal-ġeneru kollox mhux ħaġa. Aħna għandna elezzjonijiet każwali, casual elections. Il-differenza hija li by election terġa' tmur tivvota. Aħna għandna dik li jgħidu l-count back system. Aħna ngħidu lek imma smani, inti ovvja li korreġina fuq dat-termini u dan huwa imma insomma. Il-casual elections issa isiru għal dawk il-kandidati li jitraw minn żewġ ġessetti. Tajjeb, issa għandek il-proċess tal-partiti illi jażlu fej ser jiċedi U min ħajċedi u min ħajċedi fej. Imbagħad u hemmhekk isir ħafna ġalesti ħafna il-Partit Nazzjonalista to be fair għandhom sistema li kont umilment ngħid illi kont introduċejta jiena issuġġerejta illi il-kandidat iċedi fejn u għal-inqas b'saħħtu, fejn għandu l-inqas unijiet. Mhux hekk imma normali. Mhux neċessarjament normali, le. Il-Partit Laburista jażel l-eżekuttiv. Jiddeċidi l-eżekuttiv. Imma mbagħad, jiġifieri sa dak il-ħin il-mekkaniżmu tal-ġeneru ma daħħax. Għax l-ewwel irid jingħalaq dak il-proċess tal-casual elections. U mbagħad jsir il-mekkaniżmu wara. Ovvjament, in-nisa li ħajkunu eletti fil-mekkanizmu ikunu diġà jafu fil-fatt. Xikun jista' jagħmlu imma jista' jkun li xi ħadd minnhom jitlaf f'elezzjoni każwali allura tidħol next in line. Ħejmen, forsi tiftakar, 4 snin ilu, meta fl-imma ġurnata tal-ġimgħa kellna il-membri parlamentari kollha magħrufa. Għandna 15 oħra wara. Għawad insejta. Għandek le mhux ġimgħa. Ġifiri, il-casual election normalment issir xi 10 wara. Il-għaliex anki hemm għandek tinnomina lilek innifsek terġa' biex tieħu sehem f'casual election. Il-kabinet il-ġdid. Le, il-kabinet jitħabbar qabel. Il-kabinet jiena naħseb Qatt ma stennihom dawn. Il-kabinet l-ewwel parti tal-kabinet se titħabbar nhar it-tnejn. Imbagħad jista' jkun il-Prim Ministru ġdid ser jistenna l-casual elections il-mekkanizmu biex ikollu il-komplement sħiħ u allura mbagħad jista' jkun li jaħtar
xi membri oħra fil-kabinet. Ekku. Ħanerġgħu ninaqdu għall-aħħar darba il-lejla ma' Trisha Falzon barra il-Counting Hall qabel anka nabdew nagħlqu dan il-programm. Trisha, l-aħħar aġġornament għallum fidejk. Għax minix nismaħħom jekk jisaqsuni xi ħaġa. Ejdi ċempilli. Ftit tal-problemi tekniċi. Fadal ftit tal-minuti, sinjuri, ħandur dawra mal-mejda nieħu ftit tal-kummenti konklusivi, il-moment li kollegament ikun lesna jilbu għal Trisha sadrajtu u taħfru li kull darba li tinwaqqafkom milli titkellmu. Michael, nibda bik. Jiena naħseb l-iktar kumment li xtaqt nagħmel hu li ftit snin ilu kien ikun hemm dat-tip ta' diskussjonijiet u kien hemm min jgħid issa wara li kien żbaljat, forsi mhux b'intenzjoni, imma kien jgħid li għandna xi kriżi ta' demokrazija x'in nies mhux ħajjoħorġu jivvotaw u kienu jsemmu mijiet ta' eluf ta' nies li ma jivvotawx. Għandna turnout għoli żdied mill-aħħar elezzjoni u naħseb dik hija xi ħaġa illi fiha rebaħ il-pajjiż kollu. Naħseb jerbaħ min jerbaħ l-elezzjoni, il-fatt illi ħafna mill-elettorat qed juri fiduċja fis-sistema politika, dik hija xi ħaġa illi mhux politikament biss, imma anke soċjalment, Herman iktar kmin isemma l-kelma trust, illi aħna nafdaw is-sistema politika tagħna u naħseb dik hija xi ħaġa pożittiva ħafna. Jerbaħ min jerbaħ. Eżekiel. Jiena naħseb illi f'sitwazzjoni li qegħdin illum il-ġurnata għandek sitwazzjoni fejn mhux faċli ta' kemm taqbad u tgħid illi fejn ħatmur il-binarju, x'ħajsir mill-binarju, għandek sitwazzjoni fejn tant kemm hemm varjanzi u differenzi li wieħed irid jieħu jikkunsidra illi wieħed aħjar ikun kawtu jistenna. Li hu żgur huwa illi bħala stat ta' fatt rajni li turnout żdied u li hu żgur li wieħed jista' jgħid illi xi wieħed mill-partiti irnex li jimmobilizza iktar nies mill-ieħor. Fejn ħajmorru dawn il-voti u wieħed irid jara. Ma dak ma stat ta' fatt li għandna s'issa, tkun kawt jekk xi ħaġa iktar f'dan il-mument naħseb tkun preżuntu żejjed. Herman mhux għax qed nagħmililek apposta naħliflek. Isma' Herman, kollok avukat żara ħażek jaddaw. Ħani naqdu issa xider li Trisha hija lesta għalina u l-aħħar. Issa inti. L-aħħar kumment ikun tiegħek biex impattulek. Trisha qed tisma'na issa. Ivi, vet nismakom. Ġornament. Mela, mill-aħħar kollegament, l-hawn ovvjament għaddew bis 6 minuti, ġifieri ftit huma lokalitajiet li ġodda li wassu mill-aħħar kollegament, però l-aħħar kollegament għalaqtu bħal Kirkop, dik kienet l-aħħar coach li waslet. Fiħu issa minn dak il-ħin waslu il-coaches bil-kaxxi tal-voti mis-Siġġiewi minn Ħalluqa, mill-Gudja u issa dis-sekonda wkoll bdew niżlin il-kaxxi tal-voti minn Marsa Skala. Ovvjament hemm ukoll lokalitajiet oħrajn għaliex hemm lokalitajiet żgħar imma hemm lokalitajiet kbar, pereżempju mill-Mosta għadhom niżlin il-kaxxi. Issa fil-fratemp kienet fost l-ewwel lokalitajiet li waslu il-coaches bħala mill-ewwel coaches li waslu hawnhekk quddiem is-sala tal-voti fin-Naxxar u għadhom qed jinħattu anki il-kaxxi tal-voti minn din il-lokalità, ġifieri wieħed issa jistenna li jibdew jaslu lejn tmiemhom il-wasliet hawnhekk. Kif semmejt f'kollegamenti ta' qabel hija id-distrett, 13 il-distrett ta' Għawdex l-aħħar wieħed li mistenni jaslu il-coaches dawk jaslu kollha f'daqqa ta' distrett sieħ. Minn hawnhekk intemm il-kollegamenti aħna ħanibqgħu hawnhekk min-naħa tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' TVM insegwu il-waslit tal-kaxxi tal-voti, ovvjament naġġornaw anke fuq is-sit tagħna tvmnews.mt. Insellmilkom minn hawnhekk minn quddiem is-sala tal-voti fin-Naxxar. Grazzi lilek Trisha u lil kollegi kollha illi anke issa kważi daqqa nofs il-lejl għadhom għaddejjin. Herman, ħantik l-ħar kelma u nwedek li minix ħantilfek, fidejk. L-ewenet. Vera ftaħtu għala. Il-kampanja. It-tnejn nistennew il-ġurament tal-Prim Ministru ġdid. Naturalment minn hemm jibqa' Ser Kastilja u jibda jiforma l-kabinet. Il-probabilità hija li l-ġurament propju tajjeb jittieħed it-tlieta jew latest l-erba'. Jiena qed nispera illi għada joħroġ parti trebbieħ b'aktar minn siġġu wieħed. Il-għaliex jekk tkun close u jkollna maġġoranza siġġu wieħed ma jawgurax tajjeb għal governabilità. Tajjeb aħna għandna bżonn gvern stabbli illi U rajnija taħdem hekk ukoll. Eżatt, ġifieri
nispera għal ġid ta' pajjiżna illi għalmenu il-gvern il-ġdid ikollu 3 siġġijiet maġġoranza biex il-maltemp li jemmen barra ikun jista' jikkonċentra fuq u mhux kif serżhom il-gvern flimkien. Grazzi ħafna lilek, Herman. Kontent, Herman. Ftaħtilna il-kampanja, għalaqtilna l-ġurnata tal-elezzjoni. Grazzi ħafna Ezekiel u Michael anka tal-kontributi ta'kom anka f'dan il-ħinijiet. Aħna għallum għax kważi daqti ġijada, għallum nalqu il-programm hawnhekk. Grazzi lit-tim tekniku, lit-tim ta' produzzjoni, għax ovvjament aħna nidru ma jkun hemm tim sħiħ wara dan il-programm. Appuntament, ukoll ovvjament segwu l-ħarġornamenti fuq TVM Plus, wieħed jistenna issa l-official turnout tal-Kummissjoni Elettorali li joħorġu mal-lejl kollu il-kollegi tagħna tal-Kamra tal-Aħbarijiet ser ikunu qegħdin iżommukom aġġornati b'dak li jista' jiġri. Jiena u Glenn ma tantx ħaddumu biex tarawna. Ħanbakru għada, iktar kmini minn soltu fis-6 ta' filgħodu. Għatarawna għaw li u l-Pola. Kalla jrid. Il-lejli tajjeb narawkom ma' 6 sigħat oħra. Għodhom 5 sigħat. Ibqgħu ma'. Grazzi, tislijiet. Meta kollox jimxi ħarir, affarijiet sbieħ iseħħu. Ordna l-Flexi Bundle tiegħek issa. Saqqu dan, kemm komdu. Komdux. Saqqu ġdid, minn tlaqwa, Silvia Bazar, 21-666-488. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We are Cosmopolitan Developments. Vincent, għad ħassejt li hemm xi ħaġa aktar? Dik il-fjamma taqbad, dik il-ħolma ta' xi ħaġa differenti. Mhijiex dwar li tbieħ il-proprjetà, iżda dwar li tibni ħajja li tħobb. Karriera b'flessibilità, libertà u l-opportunità li tagħmel differenza vera. Hija dwar li televa il-potenzjal sħiħ tiegħek. Din hija l-istorja tiegħi. Ingħaqad magħna biex din l-istorja issir tiegħek ukoll. Owner's Best Real Estate. Tashmoon, passjoni, kwalità, eċċellenza. Xi pjaċir jgħidu li ħafna għaliex ovvjament għandna l-offerta, fakkarhom naqgħa x'inhi jgħid. Mela tistgħu jew iċċemplu u tagħmel appuntament